Il-podcast il-politiku u miġjub lilkom minn Friends Kebab and Grill li jinstab 16 triq il-Kappillan Ħamrun. Tista' ssibhom ukoll fuq Bolt Food. Brothers Wholesalers and Groceries. Qasmu ċilindri tal-gass tad-ditta Liquigas Malta. Joffru wkoll servizz ta' konsinja wara l-4 ta' filgħaxija. 99 07 71 43 jew 99 11 6322. Għall-okkażjonijiet jew parties privati kkuntattjaw The Cavern Bar li jinsab ġewwa Triq de Brogdorf Imsida. Nilqakom għal programm ieħor il-Politiko. Lejla ġew l-istudju miegħi nilqa' Dr. Adrian Delija, nirringrazzjak Dr. Delija tal-qajt l-istedina tagħna. Grazzi tal-istedina u grazzi dawk kollha li kunu tiseguna. Mela, ħanibdew niddiskutu naqra xjus miegħek. Mela, inti kont Shadow Minister ta' Trasport fejn kellek relattivament suċċess kbir li anke spiċċa kellu jitneħħa l-Ministru għax der fiċċa li hemm problemi kbar. Issa llum qiegħed Shadow Minister tas-Saħħa. Ovvjament sfidi differenti ħafna. X'inhu r-rwol tiegħek bħalissa? L-ewwel nies meta tiġi biex tqabbel il-żewġ dekasteri illi għadek kif semmejt, għalkemm it-tnejn huma fost l-ogħla illi n-nies qed jagħtu każ isegwu jiddejqu jiffrustraw irwieħhom kemm mit-traffiku U tittejxhom kif ukoll għax huma affarijiet li jaffettwaw it-traffiku il-ħajja tiegħek ta' kuljum u s-saħħa m'għandniex għalfejn. Nitlu f'ħafna dettall għall-mument hija xi ħaġa li hija fundamentali għall-għejxien għall-well-being tal-persuna. Ma ħanibdilek bil-kapitlu tat-traffiku mbagħad ngħaddilek għas-saħħa. Inti għandek il-suċċess politiku li jitkejjel meta inti tirbaħ dibattiti tagħmel proposti tingħata raġun f'dak li tkun qed tagħmel. U allura titkejjel mal-opponent jew mal-avversarju tiegħek. U hemmhekk allura dak li referejt inti għalih fil-bidu. Però l-iktar sodisfazzjon hu meta inti anke mill-oppożizzjoni jirnexxilek ittejjeb il-ħajja tan-nies. Jiġifieri jekk issir proposta tkun konkreta, tkun b'saħħitha u jinbidlu r-regolamenti, jinbidlu l-liġijiet biex dak li tkun qed tipproponi jitwettaq u jibda jagħti minnu fih ftit iktar kwalità ta' ħajja lin-nies. Ħansemmi xi ħaġa li konna involuti fiha. Kien hemm żmien meta kullum kien miżawt bdew l-electric scooters fuq il-bankini ma tistax tgħaddi u l-anzjani waħda kont mexxejt jien kampanja sieħa biex naħdu lura l-bankini. Faslu ħanajn. Biex innaqsu l-inċidenza ta' inċidenti, traffiku, inkonvenjent, niftakru ritratti nkollu jiġu postjati fuq Facebook u fuq il-mezzi soċjali. Letteralment bankina u mitlu kollhom kien bqajna sakemm mbagħad il-leġiżlazzjoni nbidlet. Simili jiena kont għamilt u bdejt mbagħad tkomplet mill-kollega tiegħi. Mela da f'Malta kellna 250 taxi reġistrata f'Malta f'għawdex hemm 50 waħda. F'daqqa waħda beda il-fenomenu tal-white plates li hu tajjeb kien hemm il-bżonn, kien hemm il-ħtieġa. Ninqdew aħjar, ninqdew inħas, imma da bdejna b'500, mbagħad 1000, mbagħad 2000, mbagħad 3000, mbagħad 5000, mbagħad 6000 u telajna. Li f'daqqa waħda ġejna miżawda totalment b'importazzjoni ta' nies f'settur illi ma kemmx ħtieġa jew għall-inqas id-direzzjoni, ir-regolamentazzjoni li tagħmel sens għax ta' pajjiżna. Issa qed naraw li hemm clampdown pjuttost sostanzjali u raġgħu bdew jitnaqsu in-numri li qed jipprovdu s-servizz, partikolarment il-barranin, minħabba li sempliċement qed naraw illi hemm l-esekuzzjoni ta' dawk li huma regolamenti diġà viġenti. Mela hemmhekk inti mhux biss qiegħed fl-oppożizzjoni, mhux biss qiegħed tikkritika, tiddibatti u tagħmel imma toħroġ b'idejat tagħmel pressjoni biex imbagħad effettivament mill-oppożizzjoni tkun tejjib tal-ħajja tan-nies. Issa fis-saħħa. L-ewwel nies huwa l-ikbar budget illi għandu l-pajjiż fis-saħħa. U l-iktar wieħed illi jaffettwa mhux biss il-kwalità tal-ħajja, ma l-ħajja nnifisha. Ir-responsabilità hija wiesa, hija kbira u huwa privileġġ illi naqdi din il-funzjoni imma għandha tajjeb kif għandha l-ħażin u ħanispjega x'inti għidli ftit iktar fuq dan is-settur.
It-tajjeb hu illi meta inti tkun qed tagħmel suġġeriment, meta inti tkun qed tixpruna, timbotta, tappella, twassal biex, ħantik eżempju ċar ħalli niftehmu grupp ta' nies illi qed jinsistu qed jipprovaw jappellaw biex ikun hemm mediċini partikolari fuq il-formularju. Mela allura jkunu available għan-nies u available għan-nies b'xejn. Mela inti tidħol titkellem tiddialoga, twassal biex dan isir, għandek dak is-sodisfazzjoni. Però għandek il-frustrazzjoni illi jiġu nies mhux biex jikkomplejnjaw fuq traffiku, illi flok damu nofsija damu sija, jew sija kwart jistennew, imma li qed jistennew operazzjoni u flok ħassir fi 3 xhur, f'4 xhur, f'6 xhur, qed jistennew 2 snin u nofs. U allura mhux biss il-ħsara li qed issir, mhux biss l-inkonvenjent, imma jaf ikun hemm okkażjonijiet fejn ċerti interventi jkunu tard wisq, għax ma tistax tibqa' tistenna il-kwalità tal-ħajja tiegħek titerra fiżikament, psikoloġikament. U hemmhekk tħoss ftit isu helplessness. Illi hemm bniedem ġi kelmek ġi għax you are literally his man of last resort. Għax dajn mur għand it-tabib tiegħu, mur il-klinika, mur l-isptar, mur għand il-professur. Jagħmel minn kollox għaw NGOs, assoċjazzjonijiet illi jirrappreżentaw il-nesis u kondizzjonijiet partikolari, ma mbagħad jispiċċa jkollu jmur għand il-politiku. Illi jekk m'għandekx imbagħad tissaħħa li tagħmilha int, tista' tibda proċess u titkellem u tara u tinvestiga u timbotta, imma l-frustrazzjoni meta ma jirnexxilek xtejn il dak li jkun. U hemm ħafna sitwazzjonijiet bħal daw. U dik il-parti x'ngħidla l-parti l-kera, l-parti li tweġġa' u tħoss għax hekk inti tkun qed tagħmel xi ħaġa għan-nies u ma jirnexxilekx, hemmhekk hemm dik il-weġa'. Jien inqassam ftit dan il-dekasteru f'dik li hija l-parti tal-ippjanar b'mod holistiku, ġifieri. Kemm għandna bżonn sptarijiet, kemm għandna bżonn, ħanibdew mill-bidu. Biex imbagħad eventwalment niġu x'kwalità ta' kura, il-professjonisti, l-amministrazzjoni, eċetera. U fuq hemm diġà qed nirriskontra problemi ta' diverġenza bejn dak li qed naħsbu gvern u oppożizzjoni l-għala. Mela inti studji internazzjonali juru illi inti għandek bżonn sptar ġenerali tal-portata tal-Mater Dei, per eżempju, for every 450 to 500,000 persuni ċittadini. Il-popolazzjoni tagħna, se nitlob dik ukoll kif trid, f'medda ta' 10-12 sena żdiedet, baqgħet iżdied bi proporzjon li qatt qabel ma rajna bħalu, ġifieri. Naħseb imkien fid-dinja qatt ma rajna dak it-tkabbir. Hija xi ħaġa li sakemm tneħħi l-exodus illi jsiru meta jkun hemm jew gwerer jew kataklizmi eċetera li jkollok popolazzjoni li timxi f'daqqa. Inti 25% f'10 snin. 100,000 persuna f'diċ kejkna Malta tagħna. Mela 10,000 people every year from 2014. Imma l-aħħar sentejn minn 10,000 telaw 20,000, 22,000 fi 23 u fi 24. Ġifieri jekk nibqgħu sejrin hekk, it-tkabbir li jmiss mhux se jkun ta' 100,000 fuq 10 snin, imma ta' 200,000 oħra fuq dawk l-10 snin. Mela dak ħażin għax inti l-iktar pajjiż densely populated biex inti kedej ħalli jifhmu dawk li qed iseguna. L-inqas densely populated fl-Ewropa hija l-Finlandja. 19 persuna per square kilometer. It-tieni l-iktar densely populated mela dak l-inqas 19. L-Olanda 460 per square kilometer. Malta 1600. Ġifier 4 darbit iktar dak li huwa it-tieni pajjiż l-iktar densely populated. Allura ment inti jkollok l-iktar pajjiż densely populated fl-Ewropa. Ma nafx fid-dinja, għax l-istatistika li nitkellmu fuq hija dik Ewropea. Kif tiġi tażel mudell ta' tkabbir ekonomiku li jiddependi mit-tkabbir tan-nies tal-popolazzjoni? Ma jagħmilx sens. Nażel modelli ekonomiċi illi jibbażaw fuq il-kwalità, mhux il-kwantità. Għandek eżempju ċar ħalli jfhmuna n-nies. Jekk jiena illum il-ġurnata għandna 3.5 million tourists fis-sena. 3.5, tlajna minn 2 għal 3.5. U għad niżdiedu.
Rridu nibqgħu niżdiedu. U rridu nibqgħu niżdiedu jekk qed nifhem sew għal 5.5 million. Mela kif jista' jkun jekk għandna dan it-territorju żgħir, jekk aħna għandna numru ta' sodot, numru ta' akkomodazzjoni, numru ta' siti, numru ta' beaches, numru ta' lokalitajiet, nakkomodaw kważi it-triplu dak li kellna ftit snin ilu. Mhux aħjar immorru għall-kwalità, mhux aħjar jiġu turisti minflok 5 miljuni, 3 miljuni li jonfqu 1000 kull wieħed, minflok 5 miljuni li jonfqu 200 kull wieħed. Indaħlu l-istess ammont ta' flus. Imma nikkalpestaw it-territorju tagħna inqas. U dan tista' tieħdu fis-setturi kollha illi trid titkellem dwarhom. Issa, dal-impatt qed ikollu impatt fuq kollox. Iż-żieda tal-popolazzjoni. Mela, qed ikollu l-impatt fuq traffiku. Mhux hekk 65 karozza iktar fit-toroq kuljum. Qed ikollu impatt fuq l-enerġija. Dak li għandna bżonn bħala produzzjoni tal-enerġija mbagħad id-distribuzzjoni tal-enerġija, iktar mhux ħajkollok pis fuqha, iktar ħajkollok problemi. Mingħajr l-investiment adegwat ħajkollok il-pis fuq l-iskejjel. Għax daw li mbagħad qed insemmi mhumiex nies li jiġu u jitilqu, imma iż-żieda fil-popolazzjoni li baqgħu, allura mbagħad ikollhom it-tfal, allura mbagħad ikollhom imorru fl-iskejjel tagħna. Il-pis fuq id-dranaġġi, fuq is-servizzi. Il-pis fuq is-settur tas-saħħa. Mela inti għandek polikliniċi illi qabel kienu jaraw qed nagħti eżempju 200 pazjent fil-ġimgħa kuljum ma taqax eżempju qed nitkellmu. Jekk f'daqqa waħda minn 200 telgħu 300 u f'daqqa waħda il-professjonisti tagħna issa niġu għalihom wkoll qed jonqsu, allura kull professjonist li minnaw insel minnhom li minnaw nirringrazzjahom għax huma tiżommuna fejn qegħdin, litteralment il-frażi qed iżommuna ħajjin. Ħajjin, għax. Litteralment f'dan is-settur. Mela da, jekk inti professjonist laqbel kont qed tiddilja ma' 3, għax naqsu sħabek, għax żiedu il-pazjenti qed tiddilja ma' 9. U daw litteralment they're facing a literal burnout. Mhux qed ngħidu jien, qed jgħiduh il-union tat-tobba stess. Mela, problema taż-żieda fil-popolazzjoni mhux pjanata. Għax kieku intażel dak il-mudell, li ma naqbilx miegħu dak il-mudell, imma l-inqas ippjanajna għalih, allura tkun ftit differenti. Hawnhekk qegħdin fi studio, qegħdin 4 min nies u għandna l-equipment, l-attrezzament biex niddew f'4 min nies. Nistgħu nagħmlu dan it-tip ta' programm b'40 ruħ. Hawnhekk. Jekk tiddeċidi inti li tibda ikollok naqra udjenza, trid tkabbar, tippjana, tilqa, tista' ssir imma tippjana għaliha. Mela żilna l-mudell ekonomiku ħażin u laqqas preparajna għalih. Double whammy. Issa, biex taxxaq fis-settur tas-saħħa, għamilna 11-12 years issa fejn l-ikbar investiment li qatt kellu jsir fis-settur tas-saħħa armejnieh. Ġi frodat, ġi misruq. Mela 400 miljun fuqhom illi fuq medda ta' 6 snin tħallsu. Inti ħallast, min qed jismana ħallas, jiena ħallast, mit-taxxi tajnihom il-gvern tom lil dawn il-kumpaniji barranin illi letteralment ħarbu bi flusna. Biex taxxaq, u da mhux qed jgħidu Adrian Delija ma tajdu l-qorti tal-appell fis-sentenza li jiena kelli, serquna bil-kompliċità tal-ogħla esponenti tal-gvern. Mela jekk inti għandek il-problema ta' żieda fil-popolazzjoni, massiċċa mhux pjanata. U għandek problema ikbar li inti infaqt 400 miljun u tagħhom ħadd xejn. Xiġifieri ma xejn. Jiġifieri kellu jitlesta jinbena sptar ġenerali ġdid f'Għawdex. Ħallasnieh in full ma nbenix. Kellhom isiru il-riabilitazzjoni totali tal-isptar li kien jismu St. Luke's biex jipprovdi għal 400 sodda ġdida. Ma sarx, ħallasnieh u ma sarx. Kella ssir ir-riabilitazzjoni ta' Karen Grek li qed jaqa' biċċiet u qed ngħidu b'responsabilità għax rajt id-dokumenti tekniċi li juri kif dan l-isptar jew partijiet minnu huwa ikkundannat. Mela dan infaqnihom il-flus u ma ħadna xejn. Mela ra kemm qed inżidu il-problema. Għax jekk mal-kapjenza tas-sodot li għandna llum kellna St. Luke's b'400 sodda. Kien ikun mod ieħor ix-xogħol, kieku kellna
Karen Grek illi diġa saret rehabilitation, mod ieħor ix-xogħol, kieku kellna għawdex l-imbena dal-isptar, mod ieħor ix-xogħol. Insemmilek xi ħaġa oħra sa, il-bdil u allura t-taħwid f'dik li l-amministrazzjoni u d-direzzjoni politika. Il-Ministru Fern li kien iddeċieda, ibbudgetja, ippjana li jsir poliklinik ċentru fit-tramuntana tal-pajjiż, jinbidel il-Ministru jiġi ġewwa Jennabela u jgħidlek dak mhux se jsir. Meta sasew il-ġurnalisti għalhom min irid minn nord imur jinqed għawdex. Hekk nittrattawhom lill-pazjenti tagħna. L-unika proġett li fir-realtà sar twettaq iċ-ċentru il-Poliklinika ta' nofsinhar. Iċ-ċentru tas-saħħa ċensu Mowran. L-infaqna 40 miljun, 75 jew 80% minnhom mill-Unjoni Ewropea sewwa. L-Gvern Laburista ma rridx idaħħalna fl-Unjoni Ewropea. Però sarda imbena. 8 snin ilu kien ġi imwiet. Xi 4 snin ilu kien imbeda x-xogħol. Ftit qabel l-elezzjonijiet li għaddew, marru qataw iż-żigarella. Illum, tant snin wara, dal-post mibni u magħluq. Mhux qed jagħti servizz. Morru sem, għadna kif għamilt it-tieni press U da, conference. u għakoll li rridu jintafqu għal il-Ministru xi 10 miljoni oħra biex jibda jaħdem jew Il-bella. direct orders u għol. Issa beħadu ġej. Mela jiena wara ċertu numru ta' xhur bdejt insejt il-pressjoni. Mal-ħabib tiegħi jinvassallu ħaġi li minnaw nsellimlu naħdmu ħafna jitfit. U bdejna nsaqsu. Iwa da ħajfetaħ, iwa da lest, iwa tajtu zigarella. Hemm bżonnu da ħalli naqsu l-pressjoni fuq Mater Dei. L-ewwel għalinna li kien hemm problemi mal-kontrattur, mbagħad illi problemi legali, mbagħad saħansitra daħal il-Gvern Taljan. Mbagħad kien hemm xi disputa. Imbagħad f'Settembru li għadda waqt dibattitu qal il-nisma. All right, ta' jonqos biss is-certification. Is-certification tfisser illi lesta l-binja, lesta l-infrastruttura interna, l-electrical, mechanical, dak kollu li hemm bżonn, jiġi l-inġinier, jiġi it-tekniku, itik iċ-ċertifikat. Inġifieri tista' tibda tużaħ. Settembru, Ottubru, Novembru, Diċembru, Jannar u issa nofs frar. 6 xhur wara, mhux talli dan is-certification għadu ma sarx, talli waqt dibattitu ftit ġranet ilu mal-Ministru, l-ewwel ħareġ illi nataw 1.7 million indirect orders. Ħarġita ix-shift. Li minn hawn nirringrazzjahom tax-xogħol lill-ġurnalisti kollha siwi illi jagħmlu. Meta saqsejtu fid-dibattitu il-Ministru ma meriex. Jiena bdejt insaqs isma'. Jekk inti għatli illi kien baqa' certification, kif fl-istess xhur awtorizzajtu 1.7 million f'xogħlijiet infrastrutturali li kellhom isiru mechanical u electrical. Beda sejjer għax il-kuntratt u kieku inti x'tagħmel tħallasom dak li riedu, il-puntu li qal illi kien jonqos is-certification. Issa f'dibattitu issa ftit ġranet ilu, qed niddibattu, qed nimbotta lill-Ministru biex jgħid iwa meta, iwa ma jimportax mela. Għamiltu l-1.7 million direct order sewwa. Meta ħajt lestu? Xahar, xahrejn, 3, 4, 5, 6, 8, tini xi ħaġa. Idea, ħalli n-nies ikunu jafu. Ħareġ li dokument. F'dan id-dokument ir-riżulta li għad jonqos issa biex il-1.7 million, 10.3 million. Jekk kont qed issegwi l-biraħ. Il-biraħ jew l-biraħ lura. L-Parlament arġajt staqsejt jien. Rajt sew jien veru ekku 10.3 million. Għallejwa. Għalla qasam id-dokumentazzjoni miegħi ekku veru. Ġu ma ħebiex. Ma jistax ikun f'Settembru tgħidli li jonqos iċ-ċertifikazzjoni. U mbagħad jirriżulta li meta tgħidli hekk ordinajt 1.7 million in direct orders. U mbagħad 6 xhur wara nistempħu sakemm ma kienx jaf qabel nistempħu illi jonqos 10.3. Għadi x'amministrazzjoni? X'direzzjoni? X'serjetà hi? Qed nitkellmu fuq proġett 40 miljun ta' mhux 10 miljuni fuq 400 miljun. Mhux hekk li jkunu percentaġġ ikun differenti. Qed nitkellmu 1%, 2%, qed nitkellmu 25%. Jiġifieri kien jonqos, għad jonqos 25% ma dak li diġà intefaq. Tefq 40 u jonqos 10. L-affarijiet ma jsirux hekk.
Titnibqa' nsemmilek kemm kbira l-problema. L-isptar għal-kura tas-saħħa mentali. Dak kien imwiet darba darbtejn tlieta. Kellu jinbena. Nel-frattemp, għax il-Ministru qal jinbidlu żminijiet, jinbidlu l-ħtiġijiet. Taf x'inbidel dik illi kienu l-problemi tas-saħħa mentali fl-aħħar 10 snin. Sparaw il-fuq. U qed nitkellmu issa fuq livelli ta' pandemija tas-saħħa mentali. Qed nitkellmu ta' 25% illi jkunu b'xi mod jew ieħor milquta minn problemi ta' saħħa mentali. Qed nitkellmu wieħed minn kull 4. Mela allura jekk il-problemi ta' saħħa mentali tal-għajn, kif tiġi tgħidli ma nagħmlux investiment neċessarju f'dan is-settur? Dak kien imwiet, kien ippjanat, kien ikkostjat, kien hemm il-baġġet għalih u mhux se jsir. Mela allura ma semmejtlek għawdex li kellu jsir l-isptar, imħallas l-isptar, nagħmlu l-pressjoni biex ikun nafu meta ħajkun lesda l-isptar, u l-ewwel qalilna sa ngħidilkom, u mbagħad qalilna 6 snin, u mbagħad forsi 7, u issa qegħdin li 8 snin jekk kollox imur sew. Wara li ħallasna diġà. Mela allura mbagħad mhux bil-fors li jkollok iktar problemi fuq Mater Dei, mhux bil-fors illi jkollok kriżi fis-settur, mhux bil-fors ikollok l-emerġenza li qed totor, u meta jiena dan il-kliem ftit xhur ilu, jekk min issa żball qabel ma kienx xogħol għall-Parlament qabel is-sajf posponejna għall-vakanzi tas-sajf is-sena li għaddiet. Meta jien kont qed nitkellem fuq emerġenza fis-settur, il-Ministru qal li aħna qed nallarmaw in-nies. Ġimagħtejn ilu il-Ministru iddikjara li għandna emerġenza. U mbagħad bdiet il-kwistjoni ta' il-privat, illi talab l-għajnuna tal-privat, eċetera. Għawi, so, jew forsi għat jimmizlidjaw n-nis li jentom bħala partit. Ma tridux is-settur privat tas-saħħa, jieħu xi każijiet, jekk ikun hemm bżonn biex intaffu l-problema ta' Mater Dei. Huwa veru da. Mhux tal-li misleading, tal-li hija a full circle lie. Is-settur privat kien il-partit, kien il-Gvern Nazzjonalista li mill-87 il-qudiem ħolmu, weldu, xprunaħ fis-setturi kollha. Fl-edukazzjoni, fix-xandir u fis-saħħa. Aħna rridu mhux biss illi ninvolvu is-settur tas-saħħa, imma ninċentivawhom, illi naħdmu magħhom, illi tuhom l-għodot kollha biex jibqgħu jikbru, iżidu u jwessaw is-servizzi tagħhom. Imma mhux tuża s-servizz tas-saħħa privat meta tiġi darek mal-ħajt, meta ma pjanajt xejn. Umbad f'daqqa waħda tajt Melissa f'paniku f'ġen, il-dak nibatu hemm, il-dak nibatu hemm, il-dak nibatu, niġġielet mat-tobba, ma naqbilx ma dak. U iktar nikkawża rebus, mhux hekk. L-affarijiet iridu jsiru bi pjan, bi ħsieb. Jien stess anzi, u jekk tfittxa siba, kontat, ejja naraw, kull min jista' joffri xi ħaġa fis-settur tas-saħħa, ejjew mal-mejda. Kull sodda li hawn available, ejja nużawha. Kull min jista' joffri is-servizz, all hands on board, għax għandna kriżi. Bil-maqlub ta' dak li qed ngħidu, jipprova l-Gvern jgħid illi qed ngħidu il-kontra. Dik l-ironija, dik mhux għalija mhux politika serja. Aħna nistgħu naqblu isma'. Is-settur tas-saħħa fil-privat, iva, liema, fej, kif. U tibda. U jkollna dialogu fuq hekk. Imma mhux qed ngħidlek uża il-privat kemm tiflaħ u tiġi tgħidli jien ma rridx nuża l-privat. Jien ma rridx illi tuża l-privat bħala strike breaker. Ma rridx illi tuża l-privat biss meta tiġi darek mal-ħajt. Jien irrid illi nitkellmu mal-stakeholders, nitkellmu mat-tobba, nitkellmu mal-professionisti, nitkellmu mal-privat biex nippjanaw il-qudiem x'hemm bżonn. Kif jaħantihom pereżempju l-ewwel semmejtlek is-settur tat-turiżmu. Sewwa? Issa fis-settur tat-turiżmu diġà hemm min jaqbel li konna iktar, hemm min qed jgħid li rridu l-kwalità mhux il-kwantità, hemm min fl-assoċjazzjoni tal-sidien tal-lokandi, eċetera, jgħidu isma' ma nifilħux iktar li nibnu, mela allura jien ninċentiva l-privat jekk irid jibni illi jibni djar ta' l-anzjani, illi jibnu iktar kliniċi, sptarijiet u nagħti rebates. Nagħmilha iktar attractive għalihom biex minflok jażlu dak is-settur tal-investiment, jażlu dan is-settur tal-investiment. Hekk titgħamilhom l-affarijiet bil-ħsieb fuq il-mejda, bidjalgi biex l-ewwel nieħu deċiżjoni, u mbagħad imbellaħħa, u mbagħad niġġieled mal-stakeholders, u mbagħad il-pazjent isofri.
Ġifieri biex inwiġbek mod skiet hija gidba assoluta. Issa, hemm u fattu kol kif semmejt inti li bil-problema li kien hemm fl-isptarijiet. Intefqu miljuni ta' flus li daw ma ġewx użati, għalkemm l-isptarijiet jisna ħadnihom lura, però dawk Bravo. il-flus li ntefqu. Hemm xi mod li jista' jġibhom lura l-gvern jew nistgħu nroddulhom salib. U mhux xejn, mhux xejn. Ħana minn fejn ħanibda ħalli kronoloġikament nimxu. Ma dak illi huwa rendi kont lejali lejn il-fatti. Għal 5 snin sħaħ, waqt li jiena kont qed niġġieled biex inġib lura l-isptarijiet, kien il-gvern Laburista li defenda tut and nail l-ewwel il-Vitals u mbagħad Stewart, l-ewwel Joseph Muscat u mbagħad Robert Abela. Iddefendewhom tut and nail biex jibqgħu jieħdu l-miljuni meta mhux qed irrendu s-servizz meta mhux qed jagħtu x-xogħol. Mel inti għamilt agreement ma' kontrattur, ħallastu biex jibnilek il-proprjetà u dan ma bniex. Għaddit sena, arġajt ħallastu. Ma bniex. Għaddit sena, ħallastu iktar mis-sena ta' qabel u ma bniex. Għaddit sena oħra, arġajt tajtu iktar. Id-doppju ta' kemm kont tajtu fl-ewwel sena u ma bniex. Jiena kikun ħares lejk. Niddaħa. Alright, ħabib. Jew mhux qiegħed f'postu, jew miftijem ma dak il-kontrattur, mhux hekk li suppost bnelu xi ħaġa, li suppost taħ xi ħaġa, li suppost rendilu servizz. Ma taħ xejn u baqgħet tieħ anzi jżidu. Mela għamel 5 snin il-Gvern Laburista jiddefendi dak il-kuntratt, jiddefendi lil barranin. Wara li nqatat il-kawża, mhux qabel, wara, daw appellaw, u mbagħad saħansitra għamlu arbitraġġ. Qed nispjega di. Għax il-gvern mbagħad biddel id-diska u għale mela jien qed nipprova nġibhom il-flus. Mela l-ewwel qed jgħid li għandu jkompli tihom. Mbagħad qal mela le qed nipprova nġibhom. Għax għamilt arbitraġġ, mhux vera. Ma għamilx arbitraġġ il-gvern. Għamlu l-arbitraġġ Stewart u l-gvern wieġeb fl-arbitraġġ. Wieġeb kontra talba jelula. U għadu għaddej. U fittex fil-kontra talba lil barranin biss. Lil Stewart. Meta fittixhom? Wara illi ħadu 400 miljun u ma għamlu xejn. Wara li ħallew kont pendenti ta' 45 miljun taxxa. Wara li ħallew Visibilju Subcontractors Maltin mhux imħallsin. Wara li kien hemm falliment dikjarat tal-kumpanija that owns them fl-Amerika ta' 9 biljuni. Mela sa jġib il-gvern. Lil min qed ifittex dal-gvern. Ara lil dawk li kienu kompliċi miegħu mhux għax qed jgħidilija, mhux għax qed tgħid l-oppożizzjoni, għax qalet il-qorti tal-appell li kienu kompliċi. Qed ifittixhom il-gvern. Lil dawk l-ola esponenti tal-gvern Malti li kienu kompliċi fil-frodi. Mhux qed infittxuhom, mhux hekk, anzi. Morna jien u l-kap tal-oppożizzjoni Dr. Bernard Grech il-qorti biex ngħidu lill-avukat tal-Istat jista' minn rajh jiddeċidi u illi jipprova jġibhom lura. Il-Prim Ministru daħal f'dik il-kawża, daħħal il-kabinet miegħu biex jgħid li l-avukat tal-Istat irid jobdi lejlu biss biex iżommu milli jfittex għal dawn l-400 miljun. Mela biex inwieġbek. Ma naħsibx la jġibhom lura l-gvern l-400 miljun. Mela, ftit xhur ilu illegalizzajna l-użu tal-kannabis ġewwa Malta. Issa, wieħed jifhem li forsi bniedem li jkun uża l-kannabis m'għandux għalfejn imur ħabs, għax ovvjament il-ħabs huwa pis fuq it-taxxi tal-poplu u forsi bniedem m'għandux għalfejn ikun hemm, però naħseb naqblu l-sitwazzjoni intilfet naqam il-kontroll mhux ħażin, fis tmur fejn tmur. Anke jkun hemm it-tfal nies ipejpu qudiemhom. U donnu jisa sar kollox ta' nofs keffa kif isir kollox. Issa, il-ħaxixa fost drogi oħrajn. Dija da tħalli effett anka fuq is-saħħa tagħna. Jesa xifimni li bniedem forsi jkollu attività darba jew xi ħaġa mod, imma donna qed tiġi nagħmlu tant kampanja kontra s-sigaretti u affarijiet oħra, imma mbagħad donnu id-droga ma sarix problema. Mela,
tippermetti li qabel ma wieġbek inneħħi ftit il-kappell tal-politiku u nitkellem bħala missier Bla ta' dubju. sitt tfal. Mela l-ewwel nagħmel id-differenza bejn il-medical cannabis Xek li għadik ovvjament. u dik li tissejjaħ id-droga tad-divertiment jew recreational. Illi fid-definizzjoni tagħha ukoll jien ma naqbilx. Għax tfisser li qed tgħid illi biex inti tirrekrea ruħek, biex inti diverti, biex inti tgost. Mhux hekk tfisser. Għax jiena nifhimha bħala medical and non-medical. Imma tiġa libbisnila aġġettiv li jismu recreational, jisa xi ħaġa. Allura mill-ewwel tajba tiġi din. Number 1. Number 2. Jien ma niġġudikax lil min ipejjeb, lil min juża, xogħli hu illi niġġudika lil min suppost qed jilleġisla. Anka bħala ġenitur, għax bħala ġenitur qed nitkellem bħalissa. U jekk jiena lill-uliedi irrid nipprova mmexxihom fi triq tajba. Jekk jien ħanajdilhom illi s-sigaretti ħżiena ma tista' tixtrihom. Id-droga. Għax fuq kollox il-ħaxix hija droga. Hija ħażina ma tista' tixtriha. U ħaniqafhem. U m'hemmx il-fenomenu ta' żgħażagħ partikolarment illi dejjem ifittxu dak li ma jistgħux. The tease of the prohibitive. Jiġifieri jekk jiena nista' nieħu sigaretti, mhux is-sigaretta nieħu l-ħaxixa. Jekk jien nista' nieħu l-ħaxixa mhux il-ħaxixa nieħu, ħanieħu xi ġora. Il-problema li għandna bħallum mhix ta' sigaretti mhix tal-ħaxixa biss, imma ta' drogi ħafna Aktar qawwi. qawwijin Kont ħan illi qed jiffiltraw kull livell ta' soċjetà. M'hemmx edukazzjoni, m'hemmx klassi, m'hemmx professjoni o meno, kull livell ta' soċjetà. Illi ma nistax nifhem bħala ġenitur, ma nistax nifhem kif din hija xi ħaġa illi mhux the decriminalization tagħha, imma il-liberalizzazzjoni tagħha kif tista' tmexxilna s-soċjetà l qudiem. kollek kważi u tajjeb. Ġifieri jiena qed inħoss li f'dawn l-aħħar snin qed narmu il-valuri kollha, qed narmu il-prinċipji. Il-familja, il-morali, il-valuri, dak li għamilna li konna Maltin fuq kollox. F'kull settur tal-ħajja. U mhux neċessarjament din hija ħtija kollha ta' gvern biex inkun ċar. Hija ħtija tal-kommerċjaliżmu, hija ħtija tas-social media sfrenata illi tinvadi kull sekonda, kull ċellola tal-pori ta' uliedna. Ġej tmur x'imkien. Tmur x'imkien. U aħsbu ftit, mela qabel jiena ġieli kont noħroġ bit-tnejn bit-tlieta berba. Toħroġ u fejn tara jisu restorant jisu lokal fejn hemm it-tfal, ħadd isma' l-ħoss, ħadd isma'. Ma jħroġ bit-tfal ikun qed joqgħod naqra kwid naqra romantiki prova jfitthom dawk il-postijiet. Mur ġo post fejn m'hemmx tfal illum. Jien naf ikun ċertu tip ta' restorant eċetera. Tismiktar ħoss minn restorant bit-tfal. Għax it-tfal kollha Eċċassati. qegħdin hekk, sejrin hekk. Kollha! Meta ngħidlek tfal, mhux ta' 14, mhux ta' 12, mhux dak illi meta taqra ftit u tistudja jgħidlek isma' screen time tagħhom suppost ikun less than 1 hour, jew less than 30 minutes, jew xejn, qed nitkellmu fuq tfal ta' 3 snin, ta' sentejn. Tfal għadhom fil-pushchairs u litteralment minflok il-pupu u minflok ir-rattle ikollhom il-gadget u sejrin. U da tiġib ħafna problemi ta' saħħa wkoll fil-fatt barra mill-istudju u l-Awstralja għandu kun għamluhom issa minn 16 jista' jkollok social media. Għadna qas qabadna rkabtu ta' meta you let go, ta' meta inti tadopera, ħajkolli ngħid, tadopera politika tal-SFR, inħalli kollox għaddej. Kulħadd jagħmel li jrid. Tititell iktar, tella sabiħ. Tittoħroġ kemm trid tables and chairs, oħroġ sabiħ. Titiżżid solar u oħroġ, titidħol fawdizet u għaddi. Tittamel xi ħaġa minn arbet, u għaddi għax dak ġibt il-votu, dak għandu l-familja u dak daħħaltu mal-gvern meta mhux suppost u l-oħra tajta konsulenza u l-oħra daħħalta bħala espert u tajta 70,000. U għaddi u kollox jgħaddi. Ma dan mhux tajjeb għas-soċja, insa l-politika.
Again, qed inkellmek bħala ġenitur, mhux bħala Partit Nazzjonalista, mhux bħala Oppożizzjoni. Mhux tajjeb għal pajjiżna li nitilqu kollox, li nitilfu kollox, li ninsew minn aħna, illi kollox ta' sida ġirja, pereżempju għal flus biss, issa għadni kif smajt. Silta żejra minn ma nafx smajtix. Naħseb Pritka kienet jagħmel Pritka l-isqof tawdex. Ma nafx smajtix, u qed jgħid isma'. Da sar xi servej jew xi studju, qed nassumu li kienet titkellem għat-tfal awċinda, illi meta saqsew tfal insejt l-età, ma fitxuha u ssibuha. Xi tittamella tikber? Ġob mal-gvern. I mean, taf kif? Ġifieri dik l-aspirazzjoni, hekk qed nagħlmuhom it-tfal tagħna. Dik l-edukazzjoni, dik il-ħolma, dik il-viżjoni, dik id-direzzjoni li nippruvaw aħna li iwritna Malta mod ħanħalluha lill-uliedna tantar anka fil-ħolm tagħhom. Ġifieri l-ħolma mhux qed ngħid li min jaħdem mal-gvern ħażin ta'. Le, ma. Assolutament mhux qed ngħid hekk, u għall ħares ma jkunx hemm min jaħdem mal-gvern. It's not right. It's not right. Issa biex inkompli daqsxejn fuq is-suġġett ta' droga, inti semmejt drogi iktar qawwijin, huwa fatt li numru kbir ta' accidents li kellna fit-traffiku li mietu nies. Oħrajn li forsi tajru nies għax kienu taħt l-effett ta' droga, mejn li tkun il-kokaina. Li għadek kif semmejt inti, dalli kulħadd jagħmel kollox li jridu donnu l-konsegwenzi imbagħad naraw kollox wara. Kemm il-pajjiż jista' jibqa' sejjerek fit-tul għax fil-verità. Mela. Meta tara daw in-numri huma tal-biża'. Drugs and speed, drugs and control. Hemm drogi li iżdulek, ġifieri l-speed, meta ngħid l-speed ta' moħħok, ġifieri tkun droga li that you go fast, u allura iżid l-speed tal-karozza. U droga li chill out. Illi allura inti r-reazzjonijiet tiegħek ikunu iktar bil-mod. It-tnejn huma perikolużi. Ġifieri kemm għandumu nisimgħu b'inċidenti, u inċident għandu tifsira ta' xi ħaġa li mhux maħsuba, xi ħaġa mhux pjanata, xi ħaġa li inevitabilment isseħħ. Dik it-tifsira ta' inċident. Ma daw kważi qas niddiskrivihom bħala inċidenti. U mhux qed nitkellem fuq l-ebda ħalli nkun ċar, l-ebda każ partikolari ħalli ma jfhimni. Imma jekk inti qiegħed essa u jekk inti għaddej b'karozza, tfal ta' 18-19 sena karozza iġġifieri u jittjunjawhom u jagħmluhom u jżidulhom u għaddej gas dawn. Ma naħsibx li jiġi inċident dak. Naħseb l-ingredjenti kollha li ħajwaslu għall-inevitabbli. U jiddispjaċini għal min ibagħat l-inċident, jiddispjaċini għall-familji tagħhom, jiddispjaċini għal dawk illi ikunu l-vitmi ta' inċidenti simili, imma gen hija parti minn attitudni ikbar illi jgħaddi kollox. Illi jgħaddi kollox. Allora, li lim il-politika issa, hemm bżonn li naħseb nifhmu f'dal pajjiż illi mhux il-flus kollox, mhux il-konsum kollox, mhux il-GDP kollox, imma il-mod kif ngħixu, il-kondizzjonijiet tal-għajxin u tal-xogħol tagħna, il-kwalità tal-ħajja, l-ambjent ta' madwarna. Jekk mhux se nagħtu każ daw, ħansibu lilna nfusna inħarsu lejn uliedna with regret, with guilt feelings, illi hawn verament ħallelnilkom pajjiż ħafna minn isibnieh. Ftit ilu sfortunatament lifna l-Monsenjor Viktor Grek bniedem li ħadem ħajtu kollha għan-nies li kellhom il-vizzju ta' droga fost l-oħrajn u ħalla impatt fuq diversi nies u diversi nies bis-saħħa tiegħu reġgħu ġew lura l-ħajja normali. Tara però ftit ipokrizija bħala pajjiż li donnu għamilna ħafna speċi programmi għax miet u di u fil-verità da ftit qabel miet ra l-pajjiż jispiċċa pratikament naħseb qatt ma kien hawn problema ta' droga kif hawn illum. Ħanajdlek. Issa ħanarġa' nkun politiku sewwa. Again, who am I to judge? U ħanuża kelma niddejjaq nippontifika. U inti għandek ambjenti li jħobbu jippontifikaw.
U għammin jgħidlek isma' għax dawk nerds u dawk l-antika u dawk għax politiċi u għax dawk tal-Knisja, ma fir-realtà l-iktar testimonjanzi b'saħħithom kontra l-użu ta' droga ma jiġux mill-politiċi, ma jiġux mill-qassisin, ma jiġux minn dawk li huma nerds, jiġu minn dawk li kienu addicts huma stess. Dil-ġimgħa minħabba illi kien hemm ovvjament din l-attività kollha relatata mal-mewt tal-Monsinjur Viktor Grek, kelli okkażjoni li nerġa' nisma' testimonjanzi ġodda. U jiena meta kont mort inżur ftit snin ilu u tkellimt ma' nies li kienu fil-programm, nies li kienu spiċċaw u qed jgħalmu fil-programm, hekk l-ikbar sens ta' responsabilta jinsaħħaħ tir-rieda u l-fema tiegħi. Għax da mhux xi ħadd minn barra dak mhux tajjeb. U le dawk ngħaddu mingħajrhom. Dawk li ġarbu, dawk li sofrew, dawk li kienu huma il-vittmi ta' droga, dawk li abbużaw huma, dawk li kienu l-addicts huma l-iktar li jwersqu u jgħidu le mhux sew, le ma nżidux, le ma nilliberalizzawx. Mela allura għalfejn. Għalfejn. Il-min qed nipprovaw nakkomodaw. Lil-min minn għalina tagħmlu l-ġid. Anka tobba kienu qalu speċi li tal-legalizza żgur mhux ħajjin. Fil-di però donnu fejn irridu nisimgħu mit-tobba u fejn li. Issa il-gvern ftit ilu għamel konsultazzjoni mal-poplu għax donnu nduna kif semmejt tajjeb inti fil-bidu li hawn popolazzjoni eċċessiva ġewwa l-pajjiż. Da fl-istess nifs però is-sena l-oħra biss ħareġ bħala viżas ġodda 33,000. Mbagħad ikunu tal-quftit u jifdal madwar 20,000. Meta toddaw, id-digital nomads li wkoll jistgħu jiġu hawn, oħrajn li forsi jkunu skadet il-viża baqgħu hawnhekk. Inti dil-konsultazzjoni tara ġenwina jew issa ġiet tant kemm in-nisa tigergru irid ta' parsi jidher li qed jagħmel xi ħaġa. Mela. Tista' tkun politiku di. Nkun politiku u ma taġ ħaddur mal-lewża. Ma naqbilx li għandha tibqa' tiżdied il-popolazzjoni. Ma naqbilx li kellha tiżdied u naħseb li huwa ġenn illi nibqgħu nżidu sena wara sena mhux 20,000 għax 20,000 qed inżidu għad 10,000. U inwieġeb ta' minnu fih għal min jipprova jgħidlek imma allura ħadd neħħi il-carers. Il-carers ħadd neħħi, in-nurses ħadd neħħi u ma tarax. Meta ridna biex nagħtu sinjal ma lajsibna fejn inneħħu. Meta bdejna nesegwixxu ir-regoli l-enforcement tal-white plates. Mhux hekk. Mela hemm fejn neħħi, imma biex neħħi vera, u da ma tneħħihomx taqbad in-nies. U tibda tneħħihom mill-pajjiż sewwa kif qed jagħmlu forsi f'pajjiżi oħra u kbar minna. Imma jekk inti tbiddel b'serjetà l-mudell ekonomiku, l-affarijiet imbagħad jiġru waħedhom. Għax jekk jien ma nibqax għaddej biex inżid pereżempju t-turiżmu f'pajjiżna, ħajanqos il-bżonn ta' dawk li jaħdmu f'dak is-settur. U ma ħajtlaq l-ewwel. Mhux se jitlaq wieħed Malti. Għax m'għadux manager fl-Uganda. Għax naqas. U ħajtlaqu? Jibqa' l-Malti u jitlaq l-Barrani, għax il-Barrani. Irrid ngħidi qabel, daw li qed jibqgħu hawn, ħafna minnhom id-durata tagħhom hija ta' 18 xahar leverage. Mela inti diġà għandek ċiklu ta' dawk li ġew, dawk li telqu u kemm tibqa' il-permanenza, daqqas biss qed nitkellmu pereżempju il-Maltin li marru u kienu emigraw lejn l-Awstralja u baqgħu mamlu l-familja saru parti mis-soċjetà. Laqqas dik. Daw qed iżidu l-popolazzjoni billi ġew 40,000 telqu 20,000 u baqa' 20,000 u baqgħu. Imma l-20,000 tal-lum mhumiex l-20,000 ta' 8 snin ilu għax dawk għamlu 18 xahar, reġgħu inbidlu. Jiġifieri għandek turnover trement inħin kollu. Laqqas pereżempju ta' nies li qed jitlu fis-soċjetà, jintegraw fis-soċjetà, jitalmu l-Malti, jitlu fis-soċjetà tagħna bl-abitudnijiet tagħna, jipprovaw jissib totalment aljeni għalina daħlu ġew inqdew telqu. Dik hi il-prototip ta' dawk li qegħdinaw. U allura din il-konsultazzjoni ċertament l-ewwel ħaġa m'hemmx għalfejn ngħidha jien ma tixkonx bravu totally late 12-il sena tard. Imma ħanati kontribut żgħir għal dak l-lur jinsaqsejt ġet wieħed biss. Battu id-dokument. Nistqar miegħek ma qrajtux kollu minn 10 sa 10, imma dortu biex nifhem. Għallejt idejja fil-Parlament u qed ngħidha b'ċerta
attenzjoni għax issa qed jgħidu li laqqas nista' nsaqsi ċerta mistoqsijiet fil-Parlament. Bħala deputat tal-poplu, ma nistax insaqsi mistoqsijiet parlamentari għalli l-Onorevoli Clayton Bartolo. U ħajallimna x'inhi l-etika sewwa. U saqsejt mistoqsija waħda lill-Ministru Biden Kamilleri, għatlu wara li sar dan l-istudju, wara li saret dil-konsultazzjoni, wara li ktibtu dal-faxxiklu sħiħ, tista' tgħidilna kemm qed tipproġektjaw li għandna bżonn barranin iktar għal sena, sentejn, 3, 5 li ġejjin? Uġibtnijiet? Ma jafnixu. Saqsih il-ħabib tiegħi kollega Darin Karabot li minna nsellimlu darba, darbtejn, 3 darbit, u ma uġibx. Mela, jekk jien irrid nibda fuq konsultazzjoni. Jekk jien għandi risorsi bħala gvern li nagħmel is-surveys, niġbor id-data, nara ħtiġijiet, inkellem l-stakeholders, ma rridx nibda billi ngħid isma' il-carrying capacity tal-pajjiż. Kemmu? Biex niddeċiedi jekk it-30,000 li semmejt intu mhux ħafna ftit. Biex niddeċiedi jekk il-100,000 li semmejt inhu mhux ħafna ftit. Biex niddeċiedi jekk il-growth tal-popolazzjoni 25% in 10 years ix ħafna ftit. X'irrid nagħmel l-ewwel ħaġa? A carrying capacity exercise. Il-pajjiż di konna ngħiduha fit-turizmu, jiena ngħidha bħala pajjiż. Kemm jiflaħ? Jekk illum il-popolazzjoni tal-550,000 li jidru bħala il-popolazzjoni ta' vera ngħidlek illi neċċedu studji li saru anke mill-MIA juru li business 750,000. Ma jekk jidher li huwa dak. Il-ħtiġijiet biex inti taqdi 600,000, 700,000. Kemm huma? Kemm il-sptar għandek bżonn? Għandek bżonn wieħed? 2? Jew 3. U plus it-turizmu magħhom. Jekk għandek bżonn 2, starijiet qed ngħidlek jien, starijiet. Jekk għandek bżonn 2. U għandek bżonn 10 snin biex tibni sptar. Wieħed iżartaw 8 snin qal il-Ministru. Mela għamel 10 snin. Jew iktar, 10 snin. Mela biex jiena naqdi 800,000 Tal-lum. Mela l-ewwel qed nibni l-isptar. Mela ma nistax inġibhom għada. Mela rrejt għall-inqas li pjanom biex ngħid għall-inqas fis-saħħa l-iktar ħaġa ovvja. Għandi bżonn. Jekk jien ħanibqa' nżejt mhux 65 cars a day, imma 80 cars a day, design karozza kuljum, kemm ħajkolli karozzi? Kemm ħandum biex niġi? Totalment iġġamjat. Kemm għandum? Kemm niflaħ iktar karozzi? Daqat smajta inti naf li segwi tara, kollu. Nafu kemm jiflaħ iktar pis ta' karozzi pajjiżna? Ma nafux. Semmejt li inti t-turizmu semmejta qabel jien. Jekk illum għandna 86,000 beds u naf illi dak qed jieħdu 3.5 million tourist. Kemm irrid nibni iktar sodod biex nilqa' 5.5 million? U jekk ħanibnihom kemm għandi bżonn art, u dil-art fejn qiegħda l-fuq, qiegħda l-isfel, qiegħda fil-ġeb, qiegħda ġarraba. Il-mezzi tal-komunikazzjoni ta' trasport. Mhux tal-komunikazzjoni, ta' trasport. Mela qed niftaħru illi qed iġorru iktar nies. Inti taf b'xi Maltin sħabek jew familjari illi tafgħu il-karozza fil-garax jiskrapjawha jew ħadu r-rifan tagħha u qabdu tal-linja. Però nista' ngħidlek kont mistieden jien ġo programm fuq il-One u daw qaluli li l-maġġoranza ta' trasport pubbliku jużaw il-Maltin. Issa jemmenna min irid fuq diri nixtieq inkun naf jien fejn ikunu daw il-Maltin, imma insomma. Għaddi bil-pass, bil-karozza, bil-rota, bil-scooter biex trid. U tara. Jew bil-ħmara. Ara fuq kull stage, fuq kull bus stop. Jekk minn kull 5 hemm xerba barranin. Inkella jien qed ngħix pajjiż differenti. Le, l-istess. Inti qed tgħix pajjiż differenti u ħafna minn nies li kelbu li lilek qed jgħixu f'pajjiż differenti. Mela allura jekk jiena rrid niddiskuti b'serjetà dan il-migration policy, kif il-gvern ma jtinix id-data propja di baże, l-ovju. Inġifieri, ngħidlek qed norganizza charter, ajruplan. Tajjeb. Biex immur naraw logħba futbol. Tajjeb. Tejni biex nirreklamawh. Inti l-ewwel ħaġa li ħassaqsini. Kemm? Ħanajdulhom? U kemm hemm nies, kemm hemm siġġijiet? Kemm ħanippruvaw intellaw? Għax jekk ma nagħmlux hekk xiġri. Ngħidlek inżommulhom 100 tgħidli tajjeb inbijaw. U tiġi tgħidli ġibtlek 4,000 tal-ħajra, 4,000 l-ajruplan jieħu 250. Kif ħantellaw 4,000 fuq ajruplan ta' 250? Immek qed jagħmel dal-gvern ta'
tinstema redikola di. Immekku! Jekk jien għadni ma nafx kemm għandi kapjenza ta' traffiku, ta' drenaġġi, ta' enerġija, ta' edukazzjoni, ta' saħħa, ta' kollox, kif ħan iddeċiedi biex niddiskuti il-migration policy? Mela, issa aħna fl-Ewropa ovvjament għandna il-free market hekk taħdem is-sistema u ġabet vantaġġi kbar magħha tul is-snin, però issa donnu ħafna nies qed igergru wkoll għax morna wisq l-suq u donnu m'hemm kontroll ta' xejn kif għedna letteralment f'kollox. U ħafna nies qed igergru għax ovvjament daw qed jinbnew supermarkets fuq diżett u daw l-affarijiet. Taħseb li għandu jerġa' jkun hemm ftit kontroll mill-gvernijiet li jara fej proġetti li ma jagħmlux sens ma jsirux. Hekk mhux għalġiet ovvjament għall pajjiż in ġenerali imbagħad. Mistoqsija ma hedondi. U ħafna nis idurulek ħafna mal-lewza, kejk tal-lews nagħmlu bija kif tridi. Jiena kontra il-kontrolli. Jiena favur is-suq ħieles. Però li ma jkollokx kontrolli, ma tfissirx li ma jkollokx regulation li huma totalment differenti. Jekk jien għandi ir-regolamenti li jgħidu li jien ma nistax nikkalpesta ODZ, dak huwa regolament, dik hija liġi. Mela ma nistax nikser dik il-liġi. Jien ma ngħidx irrid a maximum of 5 clinics. Ma naqbilx ma dik il-politika. Dik kienet, ironikament, il-politika tal-gvern laburista ta' qabel. Ullum ġejna. Għamilna full circle tal-bliħu. 360 degree. Le, ma ġifiri, qabel inti, anka biex tmur l-università, jistaw jitlu bis 12 avukati fil-kors tal-liġi, 12 jitlu studenti għal ekko naqbel ta' mela ma naqbilx ma l-kelma kontroll u li timplementa kontroll, imma li tagħmel regoli li jiġu rispettati, li jiġu enforced dawk ir-regoli. Imma allura kif ħan ikkontrolla? Imbilli ngħid jien li rrid inqas nies, imbilli ngħid li ma rridx inżid, kif ħan ikkontrolla? Bid-direzzjoni, bil-viżjoni. Mhux bil-kontrolli. Mela jiena ngħid illi ħan inċentiva l-ewwel semmejtilek istantik eżempju oħrajn. Ħan inċentiva il-dawk li jinvestu biex jekk trid tibni lukanda 5 star. Intik tant rebate, jekk trida 4, intik tant inqas, jekk trida 3, mela inqas mull-level, inqas tieħu iktar mull-level. Iktar nejnek, issa nejnek naf nagħmel il-rehabilitation tal-post fejn. Ħallina qed niddirezzjona, mhux nordna, niddirezzjona n-nies illi jmorru f'dik id-direzzjoni. Jekk jiena rrid nagħti l-inċentivi mhux fit-turiżmu, imma fis-saħħa. Jekk inti tibni old people's home, jekk inti tipprovdi servizz lill-gvern jien għandik rebate tat-taxxa, pereżempju. Mela l-investitur mhux qed tgħidlu bil-fors jew irid daqshekk biss jew tibnihom lejn. Tinċentivah. Mela l-investitur fejn ħajmullek? Fejn hemm l-inċentiv? Jekk jara d-direzzjoni tal-gvern. Jekk il-gvern jgħidlek isma' irrid inżid il-GDP. Kif ħanamel? Għandek xi idea, għandek xi ħaġa ta' valur miżjud, għandek settur ġdid li nistgħu nimirħu fuq u ngħidu li l-żgħażagħ tagħna jitalmu jistudjaw xi ħaġa. L-investitur jinvesti, u mbagħad naqduhom iż-żgħażagħ jistudjaw l-investitur jagħmlu u naqduhom. Le ta' m'għandix. Mela se nagħmlu nġibu iktar nies għalfejn għax iktar nies jiklu iktar, jonfqu iktar, allura jidher li qed jikber. GDP. Per capita tara. Imma ma jkunx qed jikber il-ġid komuni, ma jkunx qed jikber dak li huwa l-spending power, ma jkunx qed jikber il-kwalità tal-għejxin tal-persuni. Għax jekk aħna qegħdin 4 u qed nonfqu 1000 euro infaqna 4000. Imma jekk aħna qegħdin 40 u nfaqna 10 euro, 400 kull ma faqna. Fil-fatt li qed tgħid inti anke ħareġ mill-Eurostat li aħna bħala pajjiż l-aħħar 10 snin l-ikbar GDP li kiber kien ta' Malta, però l-pagi l-inqas li kibru prattikament fl-Ewropa. Iftaħ li kemm trid fuq l-għoli tal-ħajja. Imma emmejja nħalluha għal ftit mument jekk ħalli n-nies jifmuha. Kif nista' jien ikollna Malta aħjar, Malta isbaħ, Malta li ma tiġix ikkalpestata fil-ġid tagħha, ġifieri ekonomikament ma neħdux id-daqqiet. Hekk mingħajr ma nordna, mingħajr ma naqbad u ngħid tisma' f'daqqa waħda, għax tagħmel għażliet bil-għaqal maħsuba b'konsultazzjoni u tippjana għalihom. Mela it-tibdil tal-modell ekonomiku huwa ċentru f'da kollu. U meta tbiddel dak il-modell ekonomiku, meta tibda tħares lejn il-kwalità, meta tibda tara illi inti tinvesti fin-negozji ta' valur miżjud, u mbagħad ir-ripple effect tagħhom jibda ġej waħdu. Ħantik eżempju ieħor, kemm trid intik eżempji?
Ma konniex għamilna 10 snin jew iktar b'investimenti kbar fis-settur tal-gaming. Ma konniex intlejna b'nies kollhom kien Ma ġew nies ta' kwalità. ġew nies tajbin ta' kwalità illi il-pagi mhux tal-li olew tagħhom, tal-li olew Tal-Malti. ollew, anzi mhux ollew tal-oħrajn. Anke dawk li ma jaħdmux fis-settur għalfejn. Ġina kellu uffiċċju u kelli segretarja. U s-segretarja kellet taqla 9,000 u ġew dawk il-gaming u tawa 18,000. Ma naffordjax 18,000 u kien hemm dik il-problema. Imma biex niprofa nżomma tkun tajba tajda ma' flok 10 antik 10 antik 12. U jibda mbagħad jillivella li Jibbilanċja waħdu. Mela nimporta iċ-chip labor literalment elu fis-sena biex nikkalpestawhom id-drittijiet tagħhom ta' dam si kena xi Mhux hekk, le, kontra tagħhom. Jihda, jekk inti jiena niftakar kont fil-futbol sewwa, konna noqgħodax ma se jqogħdu lek tnejn futballers ġar appartament u wieħed għax għandu la rusa, l-oħra għandu tfajla u l-oħra xi dejqu l-ieħor. Jqogħdu 6, jqogħdu 8, jqogħdu 12 ġ'appartament wieħed. Dik il-kwalità li rridu. Dak il-GDP, dawk il-figuri li qed niftaħru bihom. Jiena nippreferi illi jekk hawn min għandu appartament għal-kiri, tajjeb ma jikraħx 300, jikraħ 700, jikraħ 1000. Imma mhux għax daħħal 12. Għax hawn min lest li jikri Jifla u għandu saħħa li jħallas iktar. Issa, diskussjoni kbira li inqalad dal-aħħar huwa dwar l-emendi li l-Gvern Laburista jrid jagħmel fejn jidħlu l-inkjesti maġisterjali. Mela, tista' forsi tgħidilna x'qed jipproponi l-Gvern eżatt u fejn inti u naħseb anke l-Partit Nazzjonalista ma jaqbilx. Mela, ħa nipprova nagħmilha bl-iktar mod sempliċi u nipprova din id-darba ma nneħħilekx il-kappell tal-politika u nilbislek il-kappell tal-avukat. Ħalli nagħmluha sempliċi. Illum inti għandek dritt. Għandek dritt mhux li tibda inkjesta, dil-kelma. Int m'għandekx dritt li tibda inkjesta, int għandek dritt li titlob li ssir inkjesta. Titlob. Qed ngħidu Dimen in the Street. Dimen in the Street. Mel inti mort għand il-maġistrat u għatlu jenna f'bdi, bdi u bdi, għandi provi di u di. U l-maġistrat, jew il-maġistrata, jara iqis jiddeċiedi għandekx biżejjed jew le. Mel inti tista' titlob u mhux tibda. Dak dritt li għandek huwa tiegħek diġà. Il-gvern irid joħodulek. Dak tajjeb. Issa l-Gvern Hemm prinċipju, issa tieni l-argument tal-gvern tibżax. Hemm il-prinċipju Ewropew fil-qrati Ewropej ta' non-regression. Inġifieri, inti ma tistax li ċ-ċittadini tiegħek naqsilhom minn dak li għandhom tista' ittejbilhom. Għax inkella flok il-qudiem immorru lura. Flok għandna 5 libertajiet nimmera wara 10 ikollna inqas. Mela dak bl-iktar mod sempliċi. X'inhu dibżax, għajdi x'inhu l-argument tal-gvern. Il-Gvern qed jgħid biex għax kien hemm xi nies, ovvjament kien qed jirreferi dal Jason Azzopardi li daw qed jaħlu l-ħin Saw. tal-maġistrati u daw l-affarijiet kollha. Mela x'inqalek il-gvern tiġa għalija falla fir-raġuni għalfejn irid iddaħħal il-liġi. Għax inti ma tistax iddaħħal liġijiet jgħidulhom ad hominem. Liġi biex taffetwa persuna. Jien ma stax indaħħal liġi. Per eżempju, il-liġi tal-espropriazzjoni. Il-liġi tal-espropriazzjoni trid illi il-proprjetà tkun meħtieġa għal skop pubbliku u tiġi kompensata b'valur ġust u eku. Ma nistax indaħħal liġi biex nieħu l-proprjetà tiegħek tagħmel kemm. Irrid nagħmel liġi għal kulħadd. Ma nistax nagħmel liġi ad hominem. Ma nistax nagħmel liġi jien illi 3 minn nies jingħataw il-permessi ta' trading. Nista' nagħmel liġi biex inżid it-trading. Fil-mument li l-gvern qed jgħid li jrid jagħmel liġi biex issikket il-Jason Azzopardi. Naqbel miegħu ma naqbilx miegħu qed jgħid tajjeb qed jgħid ħażin. Ma tistax tagħmel liġi biex issikket persuna int. Tagħmel liġi għal ġid komuni, tagħmel ġid għas-soċjetà kollha, mhux biex iwaqqaf persuna milli jitkellem. Għax inkella tfisser illi inti dittatorjat, mhux hekk li tagħmel liġi biex issikket il-min irid jitkellem, il-min irid jikkritikak. Mardek l-ewwel punt. It-tieni punt. Jekk ma rridux nagħmluha ħabba l-persuna, imma rridu nagħmluha to curtail abuses biex innaqsu l-abbuż dik il-mantra tal-gvern għax dan kattiverja. Jekk aħna diġà għandna safeguard fil-liġi.
li inti tmur għand il-maġistrat. Turieħ li għandek. U l-maġistrat jiddeċiedi meċi jew le. Mhux int. Mela mhux safeguardi. Il-gvern ħajbatek għand il-Kommissarju tal-Pulizija. Inġvir il-Kommissarju tal-Pulizija tajjeb biex jiddeċiedi jmexxi xew le. Jinvestiga xew le. Issirx l-inkjesta jew le. U l-maġistrat le. Mela raw xed nifhem sew. Mela Robert Abela għandu l-fiduċja fil-Kummissarju tal-Pulizija għax ħatru hu, għax jobdi lilu, għax jikmandaħ u. Imma m'għandux il-fiduċja illi l-maġistrati li huma autonomi u indipendenti li jiddeċidu huma issirx l-investigazzjoni jew le. Għax-xorta ħaj jiddeċiedi xi ħadd, mhux iċ-ċittadin kienet jiddeċiedi isseħħx. Iċ-ċittadin ħajmur jitlob, imma jgħidulu flok tmur titlob lill-maġistrat. Titmur titlob il-Kummissarju tal-Pulizija ta' Robert Abela. Issa però li qed tgħid inti għax kont kombinazzjoni nitkellem ma' ħabib tiegħi u kellu każ insomma morolles hekk. Jekk però il-maġistrat jiddeċiedi li hemm provi biżżejjed daw li jista' jsir xi ħaġa. Xorta l-Pulizija trid tresqek, hekk il-Pulizija tirrifjuta li tresqek. Mela. Kif qed ikollna każijiet daw jisu donnu hemm il-provi imma mu jiġri xejn. Da mhux jisu ħela ta' ħin qed jiġi għaċ-ċittadin kollu. Hemmhekk allura nibdew nitkellmu kif tista' tiġi amministrata aħjar il-ġustizzja. Hemmhekk nistgħu nitkellmu ta' x'riżorsi għandhom il-Maġistrat, l-Avukat Ġenerali, il-Pulizija. Imma rridu tilqu mill-punto di partenza. Aħna rridu illi l-jeddijiet, id-drittijiet li għandhom diġà ċittadini noħduhom lam, jew irridu ntejbu is-sitwazzjoni. Jekk pereżempju inti tmur il-qorti, insemmu il-kriminal, għax mhux il-kriminal biss, jista' jkun fiċ-ċivil. Mhux hekk. Sejn ma nipprattikax fil-kriminal, inġifieri m'iniex espert fil-materja. Imma fiċ-ċivil, pereżempju, jekk inti tiftaħ kawża, għandek raġun biex tiġbor 100,000 euro. U tagħmel 6 snin, 7 snin. Dan kus 6 snin 7 snin inti diġà tkissir tanka jekk tirbaħ. Għax għamilt 7 snin minnhajrhom. Mela m'għandhomx ikunu iktar effiċjenti l-qrati. Hemm il-prinċipju justice delayed, justice denied. Mela il-fatt biss li l-ġustizzja was served after a long period, unreasonable tajt il-liġi period of time, mela mhux tajjeb. Għadna kif kellna u l-kustjonijiet ta' ġurijiet li wara 5 snin għadu qas bdew. Mela ħażin li ġiet l-investigazzjoni, ħażin illi mbagħad ħammexxu jew ma mmexxux, jew ħażin lilna 5 snin u għadna qasna fuq data ta' meta ħajibda, mhux meta ħajspiċċa, il-ġuri. Mela jekk irridu nħarsu lejn xirridu nagħmlu biex nintervjenu nagħmlu l-emendi kollha li hemm bżonn biex nagħmlu amministrazzjoni tal-ġustizzja iktar effiċjenti, iva ejja ħanitkellmu. Imma jekk il-gvern irid jikkalpesta fuqek u fuq iċ-ċittadini fuq dawk li qed jismawna biex jalqilhom ħalqhom biex ma jagħmlux. Qal il-gvern. Da ma jridx li ma jinvestigawx lilek ta'. Da ma jridx li ma jinvestigawx lili. Lili għanzi jridu jinvestigawni. Da ma jridx biss li ma jinvestigawx il-dawk ta' ċirku tiegħu. Għala. Di meta semmit, ma semmitx fl-elezzjoni għaddiet, ma semmitx l-snin ilu. Ma issemmit biss meta kienu ħajibdew jew intalbu l-inkjesti fuq sħabu. Għalhekk din liġi biss qiegħda. Din qiegħda l-liġi biex iżomm liċ-ċittadin biex imur għand maġistrat ħalli ma ssirx investigazzjoni fuq ministru jew xi ħadd tal-qalba. Issa jekk m'hemm xejn, mhux se ssir. Jekk b'xi mod jew ieħor minnu innoċenti hemm il-proċess u ħajuri, aħna m'aħniex qed ngħidu illi jista' jkun ċittadin li jiddeċidi hu, ċittadin li jitfa' xi ħadd u il-ħabs. Hemm is-sistema. Imma li tallaq l-bieb biex immur, dik hija totalment abbużiva, ħażina u qed ixxebbaħ tas-simila twassal għal ħtif tal-poter u għat-tnaqqir tad-demokrazija. Imma taħseb ukoll hemm bżonn isir xi ħaġa fejn jirrigwardja l-pulizija għax donnu n-nies hemm barra jitkellmu jgħidlek jekk jagħmel xi ħadd żgħir. Itellaw mill-ewwel u di, u mbagħad xi ħadd kbir jitfaw kollox fuq l-iskaffa jgħaddi l-ħin ma jsir xejn. Kemm trid eżempji ta' min ikun mhux qed ngħid li s-sera tajjeb ta' min seraq handbag għax iġibuhom. Mhux hekk. Kull meta nara niftakar. U min seraq 400 miljun. Mela min seraq handbag iwa u min seraq 400 miljun le. Min prova jisraq.
Mela jekk inti tingħata pożizzjoni li mhux suppost tingħata. Jekk inti qed tuħu ħlas ta' dak li ma tafx tagħmel, ma dak mhux serq ukoll. Jekk inti il-permess tiegħek jgħaddi u tal-ieħor le, għax inti taf lil min jew taf kif u l-ieħor le. Il-level playing field ma teżistix. Dak huwa sentiment enormi li hawn fil-pajjiż bħalissa illi dawk li huma tal-qalba jiklu, jaħtfu, ħanuża l-kelma sfortunatament ma toġobniex imma tintuża jitħanżru u dawk li qed jipprovaw to survive they don't do it. Mela, problema kbira li għaw fil-pajjiż bla dubju huwa iż-żgħażagħ li rridu jibdaw il-ħajja u forsi m'għandhomx għajnuna mill-ġenituri fejn jidħollu li tal-proprjetà. Dat naslu f'sitwazzjoni li laqqas il-banek ma jselfu, ma ikollok paga li ma tkunx ħażina, però xorta mhux biżżejjed biex tixxi fl-ed deċenti. X'jista' jsir da biex forsi jew ngħinuhom biex ikollhom il-post tagħhom, jew ikun hemm il-kirjiet sussidjati b'mod ġust li jistgħu jgħixu. Mela nibda x'ingħat l-kelma żgħażagħ. Ippreċedej dak li ħatajdli. U l-ewwel ħaġa li ġietni f'moħħi survey illi sar ftit xhur ilu illi jgħid illi fost iż-żgħażagħ 75% minnhom qed ifittxu iridu jitilqu mill-pajjiż, mhux isifru, mhux imorru vakanza, mhux imorru jistudjaw jiġu lura, jitilqu. Qataw qalbhom mill-pajjiż. U dik jiena ġifieri kbira ħatalaq 22. Ġifieri id-dwejja li qabadni. Meta inti għandek iż-żgħażagħ li qataw qalbhom minn pajjiżhom. It's a very big thing. Insa il-brain drain li ġib magħha, imma li taħseb biss li qed ngħixu f'pajjiż illi qed nimpurtaw iċ-cheap labor qed indaħlu semmejnija qabel l-eluf u eluf fis-sena biex ħanitilfu iż-żgħażagħ tagħna. Ġen, huwa ġen. Mela ħanġibu l-dawk f'pajjiżna li qed jaqlaw l-inqas li qed jiġu l-iktar ikkalpestati illi qed jagħmlu bis 18 xahar u jitilqu biex nitilfu l-leżes ħaġa l-għanna. L-unika asset, l-unika riżorsa li għanna f'pajjiżna. Għax m'għandniex. M'għandniex elettriku, m'għandniex xmajjar, m'għandniex deb, m'għandniex żejt, m'għandniex gas, m'għandna xejn ħlef iż-żgħażagħ tagħna. U qed nirriskjaw li nitilfuhom. Issa. Waħda minnhom u li hemm l-impossibilità bl-Ingliż jgħidu to start climbing the property ladder. Inġifieri li inti tibda taħdem, tistinka, u tajt ħanixtu xi ħaġa żgħira, imqar flat żgħir. Mbagħad kabbar. Mbagħad nibda nkabbar jew nagħmel rent with an option to buy biex imbagħad inżid biex imbagħad eventwalment inti jkollok fejn tgħix. Jekk m'għandekx fejn tgħix, x'għandek? M'għandekx l-ewwel tkellimna fuq is-saħħa. Mela l-ewwel is-saħħa. Illi qed tiġi kalpestata. Mela hekk m'għandix is-saħħa. U mbagħad it-tieni m'għandix fejn ngħix. Mela għidli int, iż-żgħażagħ tagħna kif ħajbqgħu hawn. Ħanati naqra eżempji ċari. Garax. -1. 55,000. -1. Mhux tukar, Mhux hekk. Mhux tukar 75. Ankunu ċari. Appartament, nibdew two bedroom, mhux qed nitkellmu fil-elta, mhux qed nitkellmu ġifieri ħaniġru bl-artijiet u daw l-affarijiet u penthouses. Two bedroom. Kemm jiswa two bedroom minnu? 300 kważi. Ejja nkun konservatti, ejja ngħidlek 250. Kemm trid taqla biex tmur għand il-bank u tgħidlu mhux 10%, 20. Illum 20 ġejja id-deposit. Mela minn 250 irrid inħallas 50 biex imbagħad isellef lill-komplement. Ta' kemm żmien ikunu ġemmaw 50? Ta' kemm żmien? Iż-żgħażagħ tagħna jkunu ġemmaw 50,000. Le, kważi impossibbli. Ma rridx lilek ta' tuġibni dawk li qed isegwuna. Għandkom it-tfal, għandkom il-ħbieb, intom żgħażagħ intom. Ta' kemm żmien tkunu ġemmajtu 50,000 biex imbagħad morru il-bank. Għax jekk ma ġemmawhomx mill-ewwel daw il-50,000, il-250 ħajġu 380, ħajġu 300 sewwa. U dawk il-flus qed jiġkienu għax jekk tħallihom il-bank, m'hemm xi maxijiet fuqhom. U jgħidlek kemm taqla. Jiena naqla il-medja kemm hi? 1,200. U l-ewwel kelma li jgħidlek il-bank barra.
Tajdlu għandi la rusa, tajjeb barrajt. Kemm taqla? 1200, 1500. U nibdew naraw. Il-proporzjon ta' dawk illi jaffordjaw bejnietom it-tnejn illi jieħdu loan qed jiċkien kull sena. Kull sena. Il-proprjetà tiela, is-salarji semmejt inti l-ewwel mhumiex tilajn. Salari, mhux tilajn. Il-real value dejjem U nieżel. l-bank ma jikkonsidrax, bravu. Il-bank ma jikkonsidrax kemm taqla, jikkonsidra biss dak li sejjaħ disposable income. Mela, jekk inti taqla, ħanżidlek issa, 2000 fix-xahar, 2000. Mobile servizzi, melita, internet, eccetera. Kemm ħatnaqqas? Ħatnaqqas 50, ħatnaqqas 80? Tajjeb. Fuel għal-karozza, eccetera, kemm ħalsu? 150? Mela 200. Jekk nibda nara maintenance tal-karozza ħaġa oħra, kemm ħalsu? Jekk jiena bħalissa qiegħed f'kirja. F'kirja. Dak 800,000 oħra. Mela 800, 200, 150 oħra, għadni ma bdejx niekol. Nsejt, għadni ma bdejx niekol. Xi ħaġa ma rridx niekol fix-xarħija jien. 400, mhux niekol ġo restaurant sta. 400, 500, tajjeb. X'baqa' disposable income? X'baqa' disposable income jekk jien ħallast is-servizzi, ħallast il-fuel, ħallast kirja. Tajd li imma jekk inti mbagħad ħatmur għall-lawn, mhux se tħallas il-kirja. Mela jien naqbad dak id-disposable income u nżidu mal-kirja. U nara kemm hu repayment. U nara x'inhuma il-loans li jistgħu jagħtu l-bank. Ħafna minnhom jaslu, għax saru studji da, sa 180. Il-livell tal-pagi medji normalment li tista' tmur, il-bank jista' jtik bid-deposit imħalla sa 180. U bejt nej. Dik il-problema. Issa, tista' tissolva b'mod faċli? Ħa ikun hemm min iweġġa? Għax issa badna niġru fuq conveyor belt illi ma sax twaffqu f'daqqa, għax jekk twaffqu f'daqqa kulħadd jieħu skos. Reabu sieħ. U jmur lura. Mela, we go back għal modell ekonomiku. We go back għal overpopulation. Għax inti d-domanda li għaw mhijiex ta' a coherent expansion in population, inġifieri in-nies, il-popolazzjoni li qed tiżdied mod naturali. Għax kieku, illaħqu. Imma laqqas qed tiżdied għax qed jiġu nies b'saħħithom fil-flus kif kienu qabel u jmorrulek biex jikru post 2000 euro għax mhux qed jikkompeti maż-żagħżugħ first time buyer, mhuwiex qed jikkompeti. Qed jikkompeti maż-żagħżugħ dak il-grupp ta' barranin, grupp mhux wieħed, mhux familja, grupp illi jingħaqdu flimkien biex jikru biktar minn kemm kien jinkera u allura dawk illi għandhom l-appartamenti jippreferu jikru lil daw għax qed idaħlu iktar. Sa jien assolutament m'għandix kontra minn għandu l-appartamenti. Assolutament nixtieq li dawk il-kirjiet tagħhom mhux talli inżommuhom u ma nżiduhom u hemm kif, imma mhux imbagħad inħallu it-tfalijiet tagħna qatt ma jistgħu jibdew il-mixja għall-proprjetà. Issa inti kont wieħed mill-membri parlamentari fejn il-medja ġenerali kienet trattatek ħażin ħafna, speċjalment meta kont kap tal-Partit Nazzjonalista. Illum dan il-fenomenu xorta qed narawh li prattikament kull min b'xi mod jew ieħor mhux jaqbel mal-gvern kif inhu miexi jiena laqlu ħalqu. Fej forsi qed ikun hemm ċensur anke x-xandir nazzjonali ma nafx kemm il-kawża tilef voldiri fej ma jkunx hemm fair balance. Il-problema kif ħad issolva. Mela. U forsi il-Partit Nazzjonalista għandu jerġa' jmur lura kif kien fl-87 meta rebaħ li verament fetaħ is-suq u kien il-kritika kienet tista' ssirġu dal-pajjiż anke lejn il-Partit Nazzjonalista. Mela. Ħafna nies jibqgħu barra mill-politika attiva propju minħabba da. Illi wan llum bis-social media inti titlef totalment il-privacy, issir oġġett għaz-bniedem, oġġett pubbliku, u tu, meta ngħid media, mhux qed ngħid biss il-media mainstream, konvenzjonali, manka il-social media, li kulħadd jattakka bla doċ, jitkellem bla rażan, bil-kattiverja xi minn daqqiet, li jweġġaw in-nies, jweġġaw il-familji, jweġġaw it-tfal, u allura min ikun imħajjar jgħidlek imma jien. Ħanoqgħod nagħmel da sagrifiċċju. Ħanidħol fil-politika biex jikkalpestaw li il-reputazzjoni, il-familja, it-tfal, etc. That alone is already
hemm massive loss illi qed nitilfu nies tajbin milli joħorġu fil-politika. Issa, inti għandek il-prinċipju ta' every right carries with it an obligation. Ġifieri, jekk jien għandi dritt u rrid id-dritt tal-espressjoni ħilsa, li hija sakrosanta l-espressjoni ħilsa, imma magħha trid iġġor responsabiltajiet ta' kif tuża dik l-espressjoni ħilsa. Jiena nista' ngħid l-opinjoni tiegħi, nista' ngħid illi ma naqbilx ma' dak, nista' ngħid li ma naqbilx ma' ieħor, nista' ngħid li dak għamel ħażin, imma ma nistax naqbes it-threshold ta' dak li huwa aċċettabbli biex imbagħad nikdeb, pereżempju. Jiġifieri tikdeb fuq nies. Biex imbagħad nivvinta, biex imbagħad nikkalunja. Mela jista' jkun hemm tisħiħ fl-amministrazzjoni tal-liġijiet tagħna fil-mod kif aħna nirregolaw id-drittijiet u l-obbligi tal-espressjoni ħilsa. Mhux billi nsektu l-ġurnalisti imma, mhux billi nibbulejawhom. Ġifieri jiena smajt diskors, parti mid-diskors tal-Prim Ministru propri fuq di l-kustjoni tal-liġi tal-inkjesta maġisterjali li fost oħrajn il-Prim Ministru jgħid għax aħna nittrattaw kif jitrattawna, għax aħna tattakkawna Isna t-nisamaw xisilta mill-Bibja l-antika, l-Antik Testament, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Dak it-tip ta' komportament. A very bullying attitude għal-minet jiġġieled biex iżom id-drittijiet tiegħu. Jista' jkun hemm politika nadifa, jista' jkun hemm politika ta' dibattitu, jista' jkun hemm politika li m'għandix tajjir, jista' jkun hemm politika li ma taqax f'livelli personali li mhux aċċettabbli. Meta ngħid livelli personali mhux aċċettabbli, jekk jiena jkolli politiku illi japprofitta personalment bil-politika, hemmhekk dik ma tkunx qed tattakkah personalment. Mużek għas-sara. Jekk tajt li saraq. Imma jekk politiku għaddej minn ċertu, pereżempju, sitwazzjonijiet familjari, ma tfissirx li għandek tmur tattakkalu l-familja għax għaddej minn problema familjari li jista' jgħaddi minna kulħadd jekk għandu problema bit-tfal, jekk għandu problema ħansemmilek waħda. L-ewwel semmejna droga. Jiġifieri jekk ikun hemm politiku illi kollu xi ħadd mit-tfal tiegħu illi għaddej minn problema ta' droga tmur tattakkah biha. No, mhuwiex tajjeb li tagħmel hekk, tweġġa' lin-nies. Jekk intu mbagħad tivvinta ma jkunx minnu u tajt illi hemm problem laqas jeżistu. Dik tiġi ħafna għar. U allura jekk irridu nibqgħu nattaraw politiċi ta' stoffa, jekk irridu nibqgħu nattaraw politiċi li mhux qegħdin hemm biex jaħtfu, biex jitħanżru, biex ikunu korrotti, irridu nkunu pajjiż li kapaċi nkunu kritiċi imma kostruttivi, nkunu f'dak li qed ngħidu b'saħħitna assertivi imma mhux kattivi, irridu nkunu kapaċi nżommu l-bilanċ bejn id-drittijiet tal-espressjoni ħilsa u l-obbligi li dak iġor magħhom. Issa biex inkomplu daqsxejn fuq il-freedom of speech, taħseb li daw l-aħħar snin bdejna nużaw il-politically correct biex insiktu lin-nies bil-polit u kellna każ anke riċenti tal-kantanta Felicia Brinkat fejdi. Spiċċat tellaw għall-qorti għaddew minn martirju kellha nies fil-familja spiċċaw kellhom problemi ta' saħħa b'dak kollu li għamlula, tilfet ħafna mix-xogħol tagħha di fuq prattikament gidba. Għax da ħadu l-klip ħaniprofa. U xandruħ ma kollum kien, ma kienx minnu. Mela ħaniprofa naqsam biex il-political correct u l-gidba. Il-gidba naħseb tiġa trattajta, il-gideb ħażin dejjem li tivvinta fuq in-nies illi tikkreja xi ħaġa li mhix ma ġej fenomenu ieħor issa. Mela inti qed tagħmel din l-intervista sewwa. Illum hawn teknoloġija bl-AI. Żgur, askolta fuq x'vjera jew le. Jien għandi kif għadlek kemm tajjeb dal-ilma. U jġibuni li jien qed nixrob fl-ixkum miski u ngħidlek taf kif qegħdin essel lejla. U diffiċ li biex tinduna u x'vjera jew le. Ġifieri dan huwa realtà ġdida. Li qed irridu niksħu illi nkunu ħadna konsegwenzi kissirna reputazzjonijiet fuq xi ħaġa li nirrealizzaw assolutament kienet iffabbrikata. Mela dik waħda. L-oħra, il-parti l-oħra, mela tal-gidba faċli għalija. L-ħażina. L-oħra, il-political correct. Mela, illum il-ġurnata inġebdu il-politically correct kemm hemm bżonn għall-konvenjenza. Mela, jekk jiena irrid naqbad ma' settur tal-ġeneru. Sensitive issue kitrid. Inġifieri sa fejn ħanġebbet il-konċett ta' dak li huwa political correct, kien hemm dak l-episodju ta' teacher minn għalija illi l-ġenituri ma riduħx għax skoprew illi għandu li kien gej pratikament.
U mbagħad insomma ġiet irriżolta u tkellmu ħaġa oħra eċetera. Mela dik ħaġa. Imma mbagħad jekk jiena nibqa' nġebbed u jiena rrid niġġudika, rrid nippiġinja, I pigeonhole, I label everyone with something illi pratikament tista' ma titkellem fuq xejn. Dak immur fuq estremi oħra. Inġifieri mod illi inti gdibt fis-sens illi nibqa' fuq l-eżempju li tajtni inti ta' xi ħadd ma qalx dak li qal. U mod illi xi ħadd qed jgħid xi ħaġa biex jesprimi ruħu u nibqgħu nġibdu għal da xi nitkellem ħawweġġa l kulħadd rid noqgħod attent għax ma nista' ngħid xejn, illi xorta hija repressjoni, xorta hija ċensura. Nsemmilek l-iktar każ illi kien ġara madwar id-dinja u tiftakara ta' Charlie Hebdo. Is-satira, dik kienet fuq is-satira. Inġifieri x'inhi l-poetic license li jiena nista' nuża biex niddieħek man nies biex indaħħaq bil-politiku. Ħanati eżempju ħalli niftehmu. Mela jekk jiena għandi sewwa kull darba li penġuni l-felula seħla li trid. Aċċettabbli. U la mhux Allahs. Imma jekk bniedem għandu diżabilità. Tista' tiddieħek b'dik id-diżabilità? Ovvjament le. Ovvjament le. Issa, what's in between? What's in between the really obvious? Iż-żewġ naħat? Mela. Xi ħadd li ma jafx jilbes. Ħalli nagħmlu aktar leġġera. Mod tgħaddi li bħal sabiħ il-bist illum kemm il-bist mistajjat, mod. U mod illi inti you persecute. Il-ħin kollu ġib il xi ħadd illi da letteralment iġibu paranoid. Illi jistħi ħarġ mid-dar. Jiġifieri hemm diversi, hemm l-età. Hemm il-peace. Hemm il-viżiv tal-persuna. Hemm il-mod kif jikkomporta ruħu. Jiġifieri irridu nsibu l-bilanċ u minix jien, I'm not the judge of all this. Il-karnaġġon, ir-razza. Ta' dak illi huma tendenzi moderni, tendenzi tal-politically correct u dak li huma l-estremizmi. Jiena kontra l-estremizmi favur illi inti tkun ġentili. Ġentili mhux inġifieri ma nirbaħx argumenta, jiena nibda nitbaqbaq irrid nirbaħ. Imma m'għandix għalfejn nkun kattiv. Ġentili as opposite of kattiv. Kemm fil-politika, milux kien hemm il-President ta' Malta l-Eċċellenza Miriam Spiteri Debonon li minn hawn ninselmilha għax naħseb hija persuna delizzjuża u l-mod kif titkellem straight to the point u letteralment meta ġieli jgħidu xi ħadd jaqa' l-livell tan-nies, letteralment ittolza n-nies fil-livell il-fuq mhux bil-magħlub. Fuq il-mental issues in political life. Għax inti għandek il-problemi tan-nies normali. Il-problemi assoċjati ma' nies normali, tajjir, il-fatt li kulħadd qed jissindakak u jħares lejk. Imma magnified. Imma magnified. Għax jekk inti tajt xi ħaġa lili u jien m'iniex fil-politika, politika taf tkun fl-entertainment, taf tkun a public person. Mhux hekk. So, because it was related to public life and politics is in public life. Tiġi magnified ħafna iktar. Allura il-kunċett li bniedem irid jadopera u li rridu nieħdu ħsieb anke lin-nies li qed jagħtu servizz fil-ħajja pubblika. Issa, reċentament kellna daqsxejn episodju bej il-ġurnalist Karl Staniela Farra u Dr. Jason Azzopardi da ma jiġru warajh insomma u da. Karl Staniela Farra għal da qed jeżerċita l-freedom of speech tiegħu. U li u speċi kien hemm min qal li speċi da huwa teddid fuq Dr. Jason Azzopardi. Inti x'taħseb din linja maqbuża jew li fl-aħħar mill-aħħar Mela. Jisna naraw iż-żewġ estremi jintqgħu ma' xulxin. Arġajna għax qed tistaqsini il-mistoqsijiet li jiġu fejn hu l-bilanċ. Mela, ħanibdew żewġ affarijiet. One hux bniedem qed jagħmel xogħlu ta' ġurnalist għax l-ewwel tedħol il-kwistjoni ta' ġurnalist sa fejn jista' jasal il-ġurnalist, sa fejn jista' jmur il-ġurnalist eċetera. U inqala dak id-dibattitu sa fejn naf jien l-IGM qalet ukoll għax da ma kienx affiljat magħna u allura. Mela, one kien xed jaġixxi bħala ġurnalist. It-tieni jekk il-persuna l-oħra hijiex persuna pubblika jew persuna privata. Mela l-ewwel definizzjonijiet irridu noltrapassaw biex nibdew naraw dan il-miżjien fejn hu l-fus tiegħu fin-nofs u qed nitkellmu fuq ġurnalist u qed nitkellmu fuq politiku. Dik number 1. Number 2 qed nitkellmu fuq xi ħadd li mhux ġurnalist u qed nitkellmu fuq persuna privata. U allura tidħol il-kwestjoni tal-privatezza, tal-public life. Jiena ġew ġurnalisti fuqi quddiem il-Parlament tal-wan u saqsewni fuq
kemm iċċarġajt klient. Mela wan mhux qed tistaqsuni fuq l-operat tiegħi Tal-gvern. fil-ħajja Aw. pubblika u kieku kont fil-gvern, l-operat tiegħi tal-gvern. Imma l-operat tiegħi fil-privat. Issa jiena mhux bniedem li nħobb naġġibha, and I dealt with it. U spjegajt bl-ikbar kalma isma' jiena m'għandix il-libertà that I disclose Mhux hekk. client relationship, client fees, client work. And if I do, I would be going against my profession. Ma nistax nagħmilha di outright. U regolajta. Imma sew li jiġu mistoqsijiet dawk it-tip ta' domandi li mbagħad ipenġuk issa jien wieħed illi jekk nara l-ġurnalista qabel quddiem il-Parlament, mhux tal-li nipprova naħrab, tal-li noqgħod nistennihom u jekk take it easy ġa nistenna saqsini li trid fuq xi trid. Għaddejt semmejta l-ewwel ma mistoqsijiet mbagħad jibdew isaqsuk fuq it-tfal, fuq il-familja. M'għandux joqsom. Ġifieri jiena il-ġudizzju tiegħi, is-servizz li qed nagħti lin-nies huwa pertinenti li ssaqsini fuq il-ħajja personali tiegħi, inkluż ir-relazzjonijiet u tfal. Dik hija pertinenti għal servizz fil-ħajja pubblika. Inġifieri min m'għandux problemi id-dar biss jista' joħroġ għall-politika. Min qatt ma ġġieled qatt id-dar biss jista' joħroġ għall-politika. Min qatt ma kellu xi tip ta' battibek. Inġifieri min għandu separazzjoni ma jistax joħroġ għall-politika. Jekk iridu nkunu political correct. Spiċċa ma joħroġ ħadd. Inġifieri hemm il-minoranzi kollha u min għandu problemi dar ma jistax joħroġ fil-politika. Jekk inti fil-poter u l-ħajja personali tiegħek qed waslek biex inti titlef il-ġudizzju, il-focus, ir-raġuni, dik hija mod ieħor. Jekk inti fil-ħajja politika tiegħek għax għandek il-poter, qed taġevola lill-familjari tiegħek, qed tkun ħati ta' nepotiżmu, dik hija ħaġa oħra. Imma li inti qed tipprattika qed tagħti servizz, qed tipprattika l-professjoni, qed tagħti servizz, qed tagħmel xogħolok li mbagħad joltrapassaw il-limitu. U f'dak l-episodju li semmejt inti, il-parti illi ma kienitx naħseb neċessarja u allura ħażina u allura invażjoni li kellha x'taqsam mad-dar pereżempju, mhux ma' uffiċċju. Mhux bniedem dieħel l-uffiċċju u għandu xi privileġġi li mhux suppost għandu u qed nipprova nagħmel dak l-ispunt. Imma immurlu wara l-bib tad-dar biex ġifieri le, jiena nagħmel id-definizzjoni u d-differenza bejn dak li huwa x-xogħol pubbliku, dak li huwa x-xogħol tal-ġurnalist, dak li tista' ssaqsi, dak li għandek il-libertà li tagħmel, dak li huwa fittix tal-verità, u mbagħad hemm il-linja li m'għandix tinqabes. Issa ħansaqsik daqsxejn domanda naħseb diffiċli. Mela, dak Karl Stanja Navarro qal li l-partit ma ħallaslux il-bolol għal xi 15-il sena. Ovvjament ma naħsibx nimmaġin għandek dik l-informazzjoni mhix biċċa tiegħek, però taħseb li affarijiet hekk u anke eżempju l-biċċa tal-accounts li l-Partit Nazzjonalista baqa' ma pubblikax l-accounts. Qed jitfgħu dell-ikra fuq il-Partit Nazzjonalista u dawk ta' kontra qed jgħidu isma' daw iridu jiggvernaw u speċi M'għandix diffikultà biex jgħajru lill-Labor b'mod u mbagħad huma qed jagħmlu. Justified question. Ħanibda fuq l-accounts. L-accounts għandhom jiġu pubblikati. Period. U jista' jkun hemm raġunijiet għal tratteniment, għal ftit lawn jew lem dewmin, eċetera, però l-accounts iridu jiġu pubblikati. Għax it-trasparenza titlob hekk l-obbligi legali jitolbu hekk. As simple as that. U kull ġurnata li ndumu ma nippubblikawhom, nistiednu il-min joqgħod jgħajjarna bihom. Mhux hekk. Mela jridu jiġu pubblikati. Number one. It-tieni waħda, assolutament m'għandix l-informazzjoni. Ġifieri, kieku staqsi lili, ma nafx jekk hux minnu jew le. Mhux hekk le, ħadd ma jafu. Nista' insaqsijien, m'għandix problema, insaqsijien internament. Minix il-persuna li għandi wieġeb, minix il-persuna li nħossib, minix qed nixxeda, però m'għandix problema milli insaqsi. Tajjeb illi jitħallsu, ħażin jekk ma jitħallsux, ċar daqs il-kristall, m'għandekx tagħmel differenza jekk hux partit hux kumpanija u x'individwu privat. Jiġifieri m'għandix diffikultà biex iwieġeb dik. Però ma nistax nitkellem fuq dak il-każ partikolari għax assolutament m'għandix dik l-informazzjoni. U mill-li smajt sissa jisu hemm ħafna timbix u għaddi ma rajt xejn illi ma kellix għalfejn narajjen għax
ħadd ma ġi juri lili. Però ċertament da kollu qed isir fambidu politiku timed b'mod illi il-problemi li għandu l-gvern, diviżjoni kbira li hemm f'dan il-Partit Laburista nipprovaw b'xi mod, ma dawk huma ploys tal-politika. Mela, issa ftit xhur ilu kellna l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Naħseb kienet sorpriża anke daqsxejn għall-Partit Nazzjonalista li d-distak niżel b'mod drastiku. Għalfejn taħseb li ġara dan imma? In-nies iddejqu minn dan il-gvern. Tfisser li n-nies iridu l-Partit Nazzjonalista? Naħseb li tweġiba onesta hi jista' jkun li mhux għalissa. In-nies iddejqu minn dan il-gvern. Nirrepeti. Imma qegħdin fin-nofs illum il-ġurnata. Mela jekk kien hemm saħħa ta' gvern ta' maġġoranzi ta' 35, 40 u iktar. Da iddajfu u l-Labor tilef. Għadhom m'għamlux il-pass l-switch illi jmorru naħa l-oħra u qegħdin fin-nofs u qed jaraw. U naħseb għandna l-privileġġ bħala politiċi bħalissa illi għall-elezzjoni li ġejja għall-ewwel darba naħseb iktar hemm nies illi qegħdin fin-nofs jistennew, jiżnu, jiflu u jaraw fejn qabel għandek 45% law u 45% law. U noqogħdu jiġġieldu għat-10%. Illum il-ġurnata dak il-10% sar 15, sar 20, sar 30. Dak tan-nofs għanajdu f'numri issa, mux percentaġġi, hemm il-fuq minn 100,000 persuna illi ma jdax jiena minn ġu fommi u jien minn ġu fommi u ġenerazzjonijiet ġejjin. Jisu speċi neħħanna l-moħħu m'għadniex naħsbu. Jew ħanna tribujiet. Illum għandna l-privileġġ illi jekk għandna diskussjoni, jekk għandna debate, jekk għandna programm, jekk għandna manifest, nafu li hemm l-ikbar ammont ta' nies li qatt kien hemm bħala percentaġġ u bħala numru illi qed jifmu, qed jiżnu u allura verament il-politiċi ħamlu d-differenza. Mhux għax aħna dejjem kellna iktar, mhux għax l-oħrajn dejjem kellhom iktar, mhux għax hawn daw iż-żewġ klassijiet, mhux għax dal-partit iktar b'saħħtu mill-ieħor, imma għax dak li qed ngħidu issa, dak li ħanajdu f'dawn ix-xhur, forsi sentejn li ġejjin, ħajkun qed jiddetermina il-futur ta' pajjiżna. Allura ikbar l-obbligu, ikbar ir-responsabilità, ikbar ukoll il-challenge li aħna sejrin għal din l-elezzjoni li ħadbiddel kif dejjem tagħmel id-destin tal-pajjiż il-futur ta' wliedna b'ħafna iktar nies jisemgħu b'mod oġġettiv. Issa hemm ftit ilu sar survey mill-Malta Today fejn da jidher wara numru ta' snin. Il-Partit Nazzjonalista kieku kellha ssir elezzjoni ġewwa Għawdex jirbaħu dak id-distrett. Ftit wara sar ukoll survey mill-Professur Vincent Marmara fej qal però kissir l-elezzjoni ġenerali bejn Malta u Għawdex il-Labor għadu jgawdu vantaġġ ta' 16,000 vot. Għalfej taħseb li donnu Għawdex se jista' jkun il-kandidat huwa b'saħħtu ħafna li jisu s-simbolu Għawdex. Jista' jkun dik wieħed tal-inqas jew il-kandidatura tagħna u ċejja hija b'saħħitha. Illi mhux naħseb nemmen li huwa hekk. Għandek il-fenomenu ta' ħafna ġlied fil-deputati tal-gvern illi l-għawċin u nitkellem b'ftit knowledge. Mhux hekk issa għandek knowledge. It-tifel tiegħi huwa jifmuha jafuha Malta żgħira Għawdex iżgħar, ma jiġifieri għax dak ta' dak u dak tal-ieħor, jiġifieri litteralment da jisnet nilagħbu l-musical chairs tal-Ministeri. Għandna l-iskandlu ta' s-sieħba ta' Clayton Bartolo illi ftiem ma' Clint Camilleri għallu isma' għallu tjana 70,000 għax di esperta fit-turizmu. What the hell, man, what the hell? Ejja, come on, ejja nkunu ftit seri. Mhux sew, in-nies jafu li mhux sew. In-nies mhumiex boloħ. M'għadhomx daw kollha aħna blu u aħna ħomor, aħna għandna moħħ biex naħsbu. Aħna jidrilna li da mhux sew ifqu tnejku bin-nies. Hekk qed jgħidu. U l-għawċin għamlu l-pass. Imxew minn hawn u ma bawx fin-nofs u għamlu l-pass. Issa x-xogħol tagħna, l-obbligu tagħna, d-dmir tagħna. Il-pejs li qed inġorru hu illi nipprovaw waslu dan il-messaġġ b'mod iktar għalfej għax il-Partit Nazzjonalista mhux se jagħmel żbalji. Għax il-Partit Nazzjonalista għandu s-soluzzjoni ta' kollox? Assolutament le. Ma jiżbaljax biss minn ma jagħmel xejn. Imma ħa nitkellem fuq is-settur tiegħi.
Laqqasina 1000 years mus-sanati 400 miljun għax niftijem ma barrani ħallilu frodist biex ma namlux il-kura tas saħħa biex ma nibnux tliet sptarijiet, biex inħalli l-familja tiegħi il-ħbib tiegħi lilkom li qed issegwu. M'għandkomx l-aqwa faċilitajiet tas saħħa għax ftemt ma' xi ħadd. Not in 1000 years. Mela l-inqas il-minimu dekor in-normalità. Jiena dejjem niprietka fuq in-normalità. Irridu għall-inqas nġibu lura pajjiż normali. Normali. Umbagħad nibdew nitkellmu fuq il-kwalità. Umbagħad nitkellmu fuq il-proġetti. Umbagħad nitkellmu fuq l-enerġija alternattiva, fuq skejjel, aħjar, miftuħin, fuq opportunitajiet tax-xogħol, fuq is-soluzzjoni għal problemi fl-oli tal-ħajja. Fuq l-żazax tagħna jgħidu jingbur li jien Malti u rrid inbiddel jien mhux nistenna l-politiku jbiddel il-pajjiżi, inbiddel jien lil Malta għal post aħjar. Hekk nistgħu nagħmlu u hekk biss nistgħu nikkonvinċu n-nies. Issa hemm kritika pjuttost kbira li ssir il-Partit Nazzjonalist huwa. In-nies jgħidu donnu fuq il-korruzzjoni biss jitkellmu. U n-nies iridu naħseb jiena affarijiet oħra parti li nitkellmu fuq il-korruzzjoni. Forsi bħall-ambjent u kien hemm anke wkoll ixju ta' xambrea, jisu l-gvern u l-oppożizzjoni qablu ma tantx naħseb in-nies dawk il-100,000 ħadu pjaċir jinbiha. Għandna eżempju wkoll il-Partit Nazzjonalista daħħalna fl-Ewropa. L-Ewropa 20 sen ilu, l-lum saqsu għada l-istess Ewropa fej forsi qed naraw affarijiet li mhumiex pożittivi wkoll fl-Ewropa. U l-PN donnu jisu joqgħod daqsxejn lura milli kritika l-Ewropa xi jisu dak il-bejbi tiegħu. Allura jkun hemm min jargument għal naħa l-oħra ovvjament jgħidu isma' mhux intom daħħaltuna. Issa taħseb li hemm numru kbir ta' nies, eluf naħseb fil-fema tiegħi li huma daqsxejn konservattivi. U daw jisom donnu mhux iħossuhom komdu li l-PN illum għadu dak il-partit li forsi jistgħu iħossuhom komdi fih. Donnu jien qed nara li l-PN kważi beda jipprova jsir bħal Labour fejn jidħlu policies tal-liberalizmu estrem. U issa donnu l-moda qed tispiċċa dik. U t-timing mhux ħajkun tajjeb tal-PN. U m'għandux għalfejn jinbidel. Din il-mistoqsija mhix diretta hija wiesa ħafna. It's a blanket question u rrid nipprova naqbadlek l-affarijiet kollha li semmejt u naqadhom kollha f'daqqa. Naħsibx li l-Ewropa għadha l-istess 20 sen ilu, le, naħsibx li l-Ewropa ma tagħmel żbalji, naħseb li tagħmel u tagħmel ħafna. Però l-Ewropa hija opportunità u xejn iktar ta' pajjiż li jidħol f'suq kbir, ħafna ikbar minn tagħna miftuħ, and you make your own success. Inġifieri jekk jiena dħalt għax ippermettejtlek għax għentek, għax inċentivajtek f'dinja ta' xogħol, imbagħad titturin inti kemm inti ħaddem tajjeb. Jekk jiena dħalt tim ta' futbol, titturin inti kemm inti tajjeb. Ftaħna l-bieb tajna l-opportunità għal xi ħaġa ħafna ikbar mill-qatt kellna, imma mbagħad tittamel int il-vjaġġ tiegħek, is-suċċess tiegħek. U naħseb ħafna mis-suċċessi ta' pajjiżna, anka fl-aħħar 13 sena, qatt ma setgħu jissussistu u jiġu realizzati kieku ma tħannix fl-Ewropa. Mela dik fuq tal-Ewropa. Fuq il-Partit Nazzjonalista jekk jistax ikun iktar center right, iktar right, iktar il-Labor, eċetera. Ħanibdew minn hawn. Il-Labor madu soċjalist. Bla dubju. Mela jekk il-mistoqsija il-Partit Nazzjonalista u xed itendi lej xelluk, ma jkunx qed itendi lej il-Labor. Għax il-Labor madu soċjalist. Inġifieri jiġi min irid. U jgħid li dan huwa l-Labor ta' Mintoff. Jiġi xi ħadd jgħid li Mintoff kien jagħti l-isptarijiet lill-barranin. Jew kien jgħodhom l-hom. Mhux hekk jiġi min irid. Jiġu l-istoriċi. Jiġu l-eqdem tal-Labor biex jgħiduli li kieku l-ikbar opponent ta' dak li ġara fl-isptarijiet kien ikun Mintoff. Mhux hekk. Mela le ma naħseb li l-Partit Nazzjonalista qed iqarreb lejn il-Labor. Il-Labor lilhom huwa korrott, mhux soċjalista ma korrott. U korrott mhux għax jien nazzjonalist. I mean by definition, no. Iwa m'hemmx kontratt wieħed. Iwa tal-electrogas, iwa tal-isptarijiet, iwa tal-persons of trust. Iwa m'hemmx xi ħaġa waħda li tajt isma' ma kienitx imċabsa b'xi ħaġa. Mela le, il-Partit Nazzjonalista hemmhekk mhuwiex bħal Partit Laburista. Issa, irridu nifhmu wkoll illi fl-Ewropa, ngħid fid-dinja, il-partiti tradizzjonali qed jitilfu il-hold fuq il-votanti tagħhom. U jekk inti tara l-Ewropa kollha, dawk li kienu il-partit il-kbar m'għadhomx il-partit il-kbar. Inti tara l-Italja jkollok il-Meloni illi dak kellha 1.5% f'daqqa waħda tela tal-17, 18, 90% u spiċċat il-Prim Ministru tal-pajjiż. Iġvert inbidel.
U jien ngħid li huwa tajjeb. Għalfejn għandna jkollna żewġ partiti li jaħkmu fuq il-votanti kollha daqs il-votanti huma tagħhom mhux bal-maqlub. U bekkat lek jien il-tisħiħ ta' din il-faxxa tan-nofs li għadhom qed jiddeċiedu hija opportunità kbira, hija tajba l-pajjiż għax għandek iktar nies li jiddeċiedu skont B'moħħhom. dak illi qed jaraw, dak illi qed jiżnu u b'moħħhom. What is the magic formula? Jiena dejjem ma dan huwa l-karattru tiegħi u kien hekk meta jiena kont immexxi l-Partit Nazzjonalista, għadu l-karattru tiegħi bħala deputat, bħala persuna, bħala avukat, bħala professjonist, bħala missier. Jiena nippreferi ngħidlek isma'. L-ewwel ħaġa tiġi f'moħħi. L-abort, favuri jew kontra, u ma noqgħodx indur. Kontra! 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 Ma naqbilx mal-abort. Period. Biex tipprova toġob il-dak u toġob il-li. Diskussjoni ta' prinċipju, diskussjoni ta' morali. U rrid ngħidha. Imma mhux għal konvenjenza politika għax nemmen fiha. Jekk inti tgħidli fuq il-modell ekonomiku semmejtlek l-ewwel tal-overpopulation, mhux faċli ngħid isma' għax inkella dak ma jkollux il-mina ħaddem il-ħor ma jsibx. Ħafna ħfef li tipprova tikkomoda kulħadd u ddur mal-lewża, le, ma naqbilx, ma nistax ikollna iktar żieda tal-popolazzjoni f'pajjiżna. Ma naqbilx ċara, sempliċi. U waqbad il-topics kollha ta' ċerta importanza u narawhom wieħed. Issa emmin jgħidha b'ċerta mod assertiv, emmin jgħidha b'ċerta mod. Iktar, imma emmin jiddeċidi li ma jħux pożizzjoni. Ewlieni fosthom il-Prim Ministru Robert Abela. Li l-ewwel jgħidlek assolutament le. Ma tagħmel sens li nagħmlu inkjesta maġisterjali f'Taġan Posovija. Hija l-istess ħaġa l-inkjesta pubblika ma l-inkjesta maġisterjali. Mhijiex. Mbagħad dawwar U-turn. U bħal dik kien hemm diversi deċiżjonijiet l-ewwel qed ħaġa mbagħad jagħmel oħra. Skont il-pressjoni, skont il-voti, skont is-surveys li tuħ, u noqogħdu sejrin hekk. Il-pajjiż għandu bżonn tmexxija serja, il-pajjiż għandu politiċi, għandu bżonn politiċi illi jiddeċidu dak li huwa tajjeb għall-pajjiż, mhux għax rashom jibsa ta' inġibi tajt jiena ħadd mhux se jkonvinċini, m'iniex qed ngħid hekk, imma tittieħu deċiżjoni, tittieħu stand, tittajt inti x'tirrappreżenta, inkella dawk tan-nofs, ħajbqgħu fin-nofs. Issa, wasalna kważi lejn l-aħħar. Inti meta kont mexxej tal-Partit Nazzjonalista, kellek numru ta' nies fil-partit li kienu kontrik, però int numru mhux ħażin, mielu. In-nies ma kienux li kienu fil-partit imexxu. Kif irnexxielek però inti di għax għamilta b'mod professjonali ħafna bqajt leali lej il-Partit Nazzjonalista u naħseb jien ukoll ħafna minn nies li kienu kontrik dan apprezzawh u jisu donnu llum mhumiex kontrik. Ħafna minnhom ħanejdlek. Kważi għad kollu sew pala rakkont. Ħanibda billi nwieġeb. Għalfejn tħalt fil-politika? Għax rrid xi ħaġa? Le. Għax ħan igwadanja? Le. Għax derli li fil-pajjiż kien hemm bżonn ta' bidla, konna sejrin f'direzzjoni ħażina, u derli wkoll li l-ewwel ma xtaqt inbiddel kien il-Partit Nazzjonalista stess. Illi derli għalhekk kont ħriġt blajta ta' mod ġdid, illi l-ewwel irrid inbiddel lill-partit tiegħi, l-ewwel irrid nuri lill-partit tiegħi kapaċi jitjieb biex imbagħad nibda nħares lejn il-gvern biex inbiddel il-gvern biex imbagħad in-nies jiġu miegħek hekk derli. It-tieni, ma kelli ebda obbligu illi mmur għal tieni u t-tielet elezzjoni tal-kap għax l-obbligu kun fil-partit, fl-istatut illi jkun hemm elezzjoni għal-kap tal-partit li jibqa' sal-elezzjoni li jmiss. U għal-waħda kien hemm 2 elezzjonijiet, għal-2 kien hemm 3. U jien kont dak illi ħanusa kelma tqila ippermettejt illi dan jiġri għax jien dejjem jidherli. Forsi għax ili avukat 30 sena. Illi jekk jiena ħantik l-eżempju għalli tifhimni, inti l-klijent tiegħi għax taħseb li avukat tajjeb. Imma mbagħad wara ftit tgħidli ma għandi fiduċja fik. Jiena noqgħod nġieled miegħek biex nibqa' l-avukat tiegħek. Le. Mela jien dejjem għadd, f'kull mument jekk jiena dak li qed nirrappreżenthom ma jridux li nibqa' nirrappreżenthom, m'għandix għalfejn nibqa' nirrappreżenthom għax jiena m'iniex imkaħħal mas-siġġu tal-poter, tal-partit, tal-kap tal-oppożizzjoni. Jiena qiegħed hemm għax kien hemm żmien li n-nies riduni immexxi u jiena kont kuntent li nagħmel dik il-missjoni. Għadt ukoll li d-demokrazija ma taħdimx biss meta rrebbieħ tkun int. Mela jekk jażluni tajjeb. U jekk ma jażlunejx, noqgħod nagħmellek il-bsaten fir-roti. Noqgħod intelfek nagħmellek il-hurdles. Dik mhux demokrazija. Dik demokrazija tiegħek għalik. Id-demokrazija hi li jekk jiena ipparteċipajt
f'din it-tieni u t-tielet elezzjoni, jekk jien verament qiegħed hemm biex ngħin, jekk jiena verament nemmen fil-Partit Nazzjonalista, jekk jien verament nemmen li jista' jkun il-Partit Nazzjonalista illi jeleb il-Partit Laburista il-pajjiż għandu bżonn, mela allura kontatta qabel ir-riżultat, jien irrid nibqa' nimmilita sakemm għandi s-saħħa, sakemm nista' sakemm għadni taġit għal dak li nemmen fih. Mhux jew nilab, jew nħassar, jew nikmanda jien, jew nagħmel il-bsaten. Jiena nemmen illi pajjiżna jixraqlu aħjar, iva. Jiena nemmen li l-Partit Laburista għandu jinbidel, iva. Jiena nemmen li l-Partit Nazzjonalista jista' jkunu li jkun il-bidla, iva. Mela rrid naħdem ta' kuljum minn fuq, minn nofs, minn isfel, minn ximkien biex nagħmel din realtà. Għalija ma kienx diffiċli. Mela, l-aħħar domanda, inti temmen li kieku kella ssir elezzjoni għada, il-Partit Nazzjonalista u għal-est li jmexxi l-pajjiż u għalfej il-poplu għandu jafdakom. Mela, diħa noħroġlok minna. Mhijiex sa ssir elezzjoni għada, imma nemmen li l-Partit Nazzjonalista ħajkun lest fil-ġurnata tal-elezzjoni biex joffri ċertament minn issa anke jekk issir għada s-serjetà. Ċertament minn issa it-trasparenza u l-onestà, imma sal-elezzjoni bi programm maħsub ippjanat illi verament jista' jittrasforma l-pajjiżna. L-ewwel billi nirritornawh għan-normalità, imbagħad billi niksbu lura ir-reputazzjoni li tant ħdimna għaliha, u mbagħad biex nagħtu viżjoni u direzzjoni għalina, għaż-żgħażagħ, għal Malta, għal ħaddiema u għal dak kollha illi verament iħobbu l-pajjiżna. Mela, nirringrazzjak ħafna Dr. D'Elia tal-li kont ċar ħafna fil-risposti tiegħek u nawguralek kull suċċess ovvjament tal-elezzjoni u li tkompli tentaqa' man-nies. Grazzi. Ma nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejla u nħeġġixkom biex tarawna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.